Jiena to the point, nis xebba bl-avukati u bit-tidwir mal-lewza. Il-Malti ignorant qatt ma jitgħallem ngħidlu mhux Malti. Aħna razzisti? Disgrazzjatament iva. Jgħidulek mursi biswed, mursi bżiemel, ħadd istrieħ, li ħafna biża. Jafu li daw jekk jiġrilhom xi ħaġa, ma bħadd jaqbes għalihom. Ġbajna f'daw l-affarijiet xebgħu in-nies għajjew. Jeżistu nissew. Mhix ħanejlek li ħanelimina l-korruzzjoni kompletament. In-nies innu tajt li ma jafux jivvutaw. Jekk ma titlax int, hemm xi ħadd ieħor li tixtieq jitla'? Arnold, inti Prim Ministru, titkellem ta' Prim Ministru, mhux ta' leader tal-Labor. Nirridefaw ngħidu kemm mal-buzz. Mill-waħda neħbu tnejn. Ma nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Parti Staġġar! Fuq il-Parti Staġġar! Mela, tlaqna. Merħba l-episodju ieħor tal-podcast. Illum għandi wieħed jew waħda f'dan il-każ mill-kandidati li mhumiex allenjati mal-PN jew mal-PL f'din li hija t-tiġrija sal-elezzjoni ta' 8 ta' Ġunju, ovvjament s'intendi tal-MPs. Il-kandidata li se nkellem illum hija Sandra Gawci, il-mexxejja tal-ADPD, li magħha se nitħattu dwar b'xi motiva biex tidħol għal din it-taqtija, x'beħsieba ikunu l-bidliet kieku timplementa fl-Ewropa. Saqsija, kemm taħseb li di fil-verità għandha ċans illi tkun eletta u li kieku ma titla xi min tixtiequ jitla. Ħafna mistoqsijiet minn daw, però qabel ma nibdew nixtieq nirringrazzja lill-sponsors li jgħinuna ġimgħa wara ġimgħa sabiex nkunu nistgħu nagħmlu dan il-podcast. L-sponsors tagħna huma il-Browns, il-Maple, l-CRM li magħhom għamilna preċiżament dokumentarju fuq l-Unjoni Ewropea u li jien f'dan il-punt nirrakkomandah ħafna għax ħajorjentakom fid-diskussjonijiet kollha li jkunu bħalissa għaddejjin, ħolqa fid-deskrizzjoni. Grazzi wkoll lill-Apex Media li jgħinuna mensament bl-SEO, il-Garmin li ma nitlaqx mid-dar mingħajru, E-Cabs li wasluna sawek, Kutriko li jżommu nistem barra il-kemm mhix rifriġerati imma fi klima li hija sabiħa u ta' ħafna komfort. Grazzi wkoll lill-Stretta, Pitta Stretta Pitta Pjaċir, Go li magħhom infakkar ovvjament kull nhar ta' ġimgħa fid-29 il-każin, Wellbees.mt jekk m'għandekx aptit tqum minn fuq patatek sabiex tordna x-xirja hija l-aqwa għażla għalik. U grazzi wkoll lill-ESS illi nfakkar bħalissa sal-aħħar ta' Mejju hemm din is-sejla għaddejja fuq Amara ta' barra kif ukoll outdoor lighting. Żuru xogħol tagħhom l-imrieħel kif ukoll is-sit tagħhom li huwa ess.com.mt. Jien armajt ħafna mid-dar tiegħi mingħand l-ESS u għandhom one customer care tal-bliħ u xelta wiesa ħafna u minn hawnhekk grazzi kbira. Patreon.com/John Mallija jekk temnu fil-proġett tagħna, jekk tixtiequ tkunu kontribut għal media ħilsa li aħna nipproduċu, inħeġġixkom biex tissieħbu magħna għaw barra għaw numru ta' Patreons li ġew jaraw dan il-podcast live, għawek isu każin imma bil-microphones, buzz kbir. Insomma, ħankomplu, ħanibdew issa jien u Sandra Gawci. Ara tlaqna. Hello, welcome Sandra Gawci, merħba lura. Round 2. Kif inti? Yes. Kif inti kemm ilu l-podcast tagħna l-ewwel wieħed għandek amment? Fannaf. Għadda żmien. Wara l-ħaq leader, ma niftakarx. Kont mexxejja, ovvjament il-kampanja kienet għada ma bdiċ. Mela, l-ewwel episodju ix-xandar fis-27 ta' Lulju, ħajkollok taħdem il-naqra l-matematika fuqha. Sandra, kif int il-kampanja kif sejra? Tina għalek, ġara minn dak narlaw fil-ħajja ta' Sandra Gawci. Ħafna affarijiet kif jiena naqra f'gata ma xorta nibqa' għaddejja. Il-kampanja naħseb li sejra tajjeb. Okay. Respons mant in-nies huwa tajjeb, issa naraw dejjem ovvjament xi jagħmlu fit-8 ta' Ġunju. Nemmel li bħalissa tnejxu żminijiet ta' bidla fil-mentalità li mhix faċli.
U ħanaraw jekk din il-bidla hijiex ongoing tibqa' għaddej anke wara 8 ta' Ġunju u tirrifletti forsi iktar qudiem fil-elezzjoni ġenerali. Però n-nisa bħalissa huma mitlufin Sewa. għaliex qed jinqaċtu kif qed naraw anke fis-surveys mill-aħmar u mill-blu. Issa hawn min għadu għaw min ħajqot on the side jistenna li xi darba il-Labor jerġa' jiġi il-Labor ta' moħħu, il-PN jiġi il-PN li għandhom f'moħħhom joqogħdu on the side joħorġu indipendenti, jew għaw min jirriskja u jivvota lilna jew lill-kandidati oħra, ġifieri dik li qed nara meta nintaqa' man-nies. Tħoss li qed jirnexxilek tipperswadihom bil-daw il-tiema politiċi? Iva, ħafna xogħol, ma nafx kemm irnexxieli ma nistax nikkwantifikalek kemm, però iva, għaliex meta ir-respons man-nies reali face to face. Sewa. Dak li qed jurini, ġifieri jiena ma naħsibx li ħajwaqfuni għal xejn jew ħajruni ċertu apprezzament jew jgħinuni b'ħafna modi differenti għax jitħassruni, naħseb imma li għax jemnu fija. U din hija xi ħaġa anke meta nkellima ma' sħabi li qabel ma kienetx issir. Tipo dan il-respons. Ġifieri xi ħaġa qed nagħmel, issa fiex ħajissarrafu f'kemm ma nafx. Dik għaddejja minħalli f'idej in-nies. Nemmen fix-xogħol li qed nagħmel, nemmen li kapaċi nagħti kontribut il-pajjiżi għaliex naf li qed nagħmlu bil-ħsieb li nirranġa pajjiżi. Għaliex jiena li nħalli lil bulis jirbħu ma niflaħix. Minn dejjem kellek hekk dil-antipatija għal bullies? Iva. Minn fejn ġejja? Mill-iskola, jien kont niġi bully 24/7, ġifieri għax I stood out. One għax twila, tu dak iż-żmien kon ħoxna, 3 għax minn dawk li dejjem bidejja molli għan kunna flancers allura tipo dix taħseb li għandna nafhom iva. Ma kienetx ħajja faċli, infatti sekondarja kienet martirju sħiħ. Is-sekondarja hija. Nillallu xi dwejja. Santa Teresa kien hemm il-bullying? Tiċċajta, il-Lustrina. Kont immaġra differenti dik l-iskola jien. Jiena kont niġi bully ġifieri u l-bullying tan-nisa tipo ma jkellmux, jinjorawk, ħalluk waħdek. Issa tallimt li qed ngħix naħseb l-iktar żmien ta' loneliness f'ħajti in assolut. Tallimt inkun soda. Il-bullies. Mela. X'tallimt dwar is-soċjetà Maltija? Bikkitni Sandra Gawzi. Sorry, għara hormon il-naseb il-lum jien. Għax diġatti li darballum. Mela. Sorry. I'm human u kol, ta. Tlaqna, x'tallimt dwar is-soċjetà Maltija kemm ilek tikkampanja? Li ħafna biża. Kbir il-biża, ġifieri qatt ma rajt da twerwir kollu, jiena x'jiena naqra daka, kif ħala bibi, ma nistax nifhem dal-biża kollu, però meta noqgħod nara u nidħol fiż-żarbun ta' dak li jkun nifhem li qed ħafna xitilfu dan nies qed jibżaw li jitilfu l-ftit li għandhom. U tant ħallejn ix-xogħol, xi vindikazzjoni fuq it-tfal, xi vindikazzjoni win kollox, għaliex tant qed jaraw affarijiet ħżiena u tant mhux qed iħossuhom safe, jafu li daw jekk jiġrilhom xi ħaġa, ma bħat jaqbes għalihom, il-ġustizzja, anyone. Allura, għalhekk hawn da sens ta' biża', għax m'hawnx sens ta' ġustizzja li tgħid oret jien jekk jiġri xi ħaġa hemm il-pulizija taqbes għalija, hemm il-ġustizzja taqbes għalija le. Għax tant biex qed jefdaw l-istituzzjonijiet li iktar qed jibżaw għax jgħid ħanoqgħod attenta x'ngħid, ma nagħmilix like il-dik ta' jew qas inkellima hemm min pereżempju jkellimni kuljum u qasu friend miegħi apposta, jew qas jagħmlu li like fuq il-post jien kollox nara ta' ma nagħmillekx like għax jien naħdem hemm u naħdem hawn. U jibdew literalment jitkellmu jew kellha jagħmlu Facebook profile apposta biex ma jurux u jkellmuni minnu biss u messaġġi kontra qed ngħidlek, ġifieri. U inti tinkwieta? Illi qed ngħidu li hemm problem bl-istituzzjonijiet, hemm problem bil-rule of law, intendi? Iva mela. Inti tinkwieta għalik għax inti isek għalija personali. Għalik personali, eżatt. Sissa le, għax qatt ma kelli
In-nies qatt ma kellhom il-gazz fiċċi jgħidu li xi ħaġa, jew jagħmlu li xi ħaġa, miwa fuq l-iskrim minn kollox qalu li xit-tajjir li jajruni huwa oxxenità. Kieku ngħidlek naħseb jibbipjawna u l-affarijiet li kelli nara. Bas fil-ġimgħa l-oħra l-ewwel darba li ħassart kumment minn fuq il-post tiegħi. Xaħat beda, imma ġast ġenerali, qatt ma ħassart, imma kien hemm dak tas-soltu insomma, u beda jiteb affarijiet vera oxxeni, spiex bla. Is-soltu jżomma naqra politika l-affari ma kien kompletament pornografiku. U naħseb ukoll xmara l-fatt li jgħidulek mursib iswed, mursib żiemel, ħadd istrieħ, li jawguraw li nġirrej pjata, mur tallaq, mur aqbes. X'tagħmel qed irrapportom dawn l-affarijiet jew? Le, nibqa' għaddejja. Darba rrapportajt. Wieħed għaliex għalli mur tallaq, u bisu bejax għallu l-sħab, insomma n-nies, tipo mur il-rapportajtu skoprejt xi ħaġa. Da meta rrapportajtu 3 xhur wara l-pulizija batalija tani ir-rapport u għalli insortajt xi ħaġa li qatt mara. Għatlu xinijina, għalli s-soltu titlalna l-IP address u nsibu ta' minu l-IP address. Għalli dan il-mobile ta' minu ta' ulu. Xtejdu la dik biex VPN Irlandis. Biex meta jsibuħ jisibu n-numru ta' min qed jużaħ, u dak kien qed jużaħ raġel ta' 70 sena. U jien hemmhekk daw jidħlu lid-dubji. Min ta' qedlu dal-mobile tiegħek jien il-da ma kellimniex. Qedlu da min ta' ulok dal-mobile face to face konna hekk. Insomma sekonda, idmont għand il-pulizija. Pulizija għalu lek isma' dan l-IP address li tajtna, dak huwa qiegħed l-Irlanda għax qed għaddej minn VPN. Iva. U bat inti l-min qed tikkonfronta hekk tal-punt. Il-bniedem li rridni mur nitgħallaq kien qudiemi. Għax jiena bdew jgħaddu li minn moħħi ċertu affarijiet qedlu dal-mobile min tawlok. Ma wiġibnix. Qedlu dal-mobile tiegħek u ma wiġibnix. U għana bdew naħseb ċertu affarijiet li mhux ħanejdhom, però naħseb li hemm ċertu struttura għaddejja għandu wkoll miktuba fuq ir-rapport jekk titngħaddihulok li ċertu nies jitqabdu biex joqogħdu pereżempju jażlu lilek u xi ħadd ieħor għaliex jaħsbu kontra l-gvern qed huwa mobile u xogħolok hu toqgħod tikdbilha 30,000 lumin dannata u daqshekk. Ġifieri dan hekk kien għamel, qabad il-posts tiegħi darhom kollha fil-5 ta' filgħodu u joqgħod jibatni l-mur nitgħallaq. U r-risposti tiegħu jiena personali moħħandi dak xejn, però naħseb li there's something going on. X'kienet il-konsegwenza tal-għallek? Faqa jikbida r-raġel għalli kien għaddej minn żmien ħażin, u sabaħu dal-għam, imbagħad il-pulizija għallu jiena dak il-ħih firtlu, il-pulizija għallu ma jek terġa' tagħmli la darba oħra ntellawk il-qorti direttament għaliex intu qed tistigal mibeda u tistigal biex mur nitgħallaq. Violenza, eżatt. Ġifieri hawn Malta rridu nkunu responsabbli tal-li nikdbu għax in-nies jiktbu l-iktar oxxenitajiet u jmorru jorqdu. Minbagħad meta jibatu għalihom jieħdu qata'. Ġifieri għax nara kummenti anke taħt nies oħra l-affarijiet oxxeni li jixtiequlhom huma gravi. Sissa tallimt żewġ affarijiet fuq is-soċjetà Maltija li li hemm il-biża' għal-nies biex jitkellmu jesprimu ruhom u jkunu kritiċi minħabba li jħossu l-istituzzjonijiet mhumiex ta' protezzjoni għalihom. Eżatt. U mbagħad għandek ukoll ishom daw in-nies fil-periferija illi kważi sibu passatemp li jgħodu jinstigaw il-mibeda, l-insulti. Xi ħaġa oħra li tallimt dwar is-soċjetà Maltija. Forsi dwar l-aspirazzjonijiet tagħha x'tixtieq is-soċjetà Maltija. Hemm nies grupp ta' nies li huma nissew, nies li kull ma jridu ħajja jgħixu f'ħajja fil-paċi li jagħtu futur lill-familja tagħhom u dawk in-nies qed isibu naqra sosten fija għaliex tgħidlu li meta nisimak titkellem naraw naqra sens f'dal-ġen kollu. Ġifieri jeżistu nissew u jiena dik li ngħidilhom tħalluhomx jaqtalkom qalbkom għax jeżistu nies bħalkom għax jgħiduli dik hija frażi tipika għax il-Malti ignorant qatt ma jitgħallem ngħidlu int mhux Malti, m'intix qed tifhem mhux miegħi qed titkellem ngħidlu nibda minnek. Ngħidlu bħalek intqajt ma' xroħra qaluli l-istess. Mela ejja bil-mod inbidlu, ngħidlu le mhux vera, ngħidlu ejja ħanaħdmu flimkien. Tħossokx waħdek għax dak li jkun jgħid jien waħdi bil-vot tal-dix ħanagħmel. Le, hemm nies. Ejja nies tarida tajba li hemm, nies
li jridu l-ġejt, li jridu li l-affarijiet jiġu normali, li tmur f'postu tinqeda mhux isib fiċċa sanqasja fal-fejn qiegħed hemm. Ġbajna f'daw l-affarijiet, xebaw in-nies ħajjew. U dwar soċjetà tal-lim li hemm numru ta' nies tajbin ukoll, apparti żewġ affarijiet li semmejna l-ewwel, dwarek x'tallimt. Tul dan il-proċess. Mela, tallimt kemm għandi enerġija għax sħabi ma jlaħqux miegħi. Jgħidu li minn fejn ġiba dik l-enerġija. L-enerġija ġejja mir-rabja u mill-laġġ li nara l-affarijiet imorru kif suppost. Mhix ħanejlek li ħanelimina l-korruzzjoni kompletament, però mhux kif qiegħda. Sirt naf ukoll tallimt li ma kontx qed nitkellem vacuum meta noqgħod nagħmel dawk il-vlogs tiegħi għax kont ngħid min jaf min qed jismani, min qed jarani. U meta timxi fit-triq u tintaqa' man-nies li waqfu jgħidlu grazzi tal-li tkellim fuq di, jew grazzi tal-li semmejta di għax ħadd ma jsemmija, jew għax intkom tikkellem. Pereżempju l-ħadd għamilna manifestazzjoni biex infakru lin-nies li mietu fil-kostruzzjoni. U l-għada waqa bini. ħadd ma semmih il-bini, però n-nies irrealizzaw li għara daw biskelmu fuq daw l-affarijiet kien hemm xaba tajjir ovvja tipo kemm għandkom nies u xaba dalam jien ma kienx il-kwistjoni tiegħi li nkaxkar in-nies quddiem il-Parlament, il-kwistjoni tiegħi li nfakru dan nies. U għaliex bejda l-ħafna każijiet ta' bej Muscat li pratikament ħalla jimlajt kollha hu. U jiena nemmen forsi li il-pajjiż ma jistax idur biss ma' Muscat għax il-problemi tan-nies mhux qed nindirizzawhom. U iva rrid tinfakkar dan nies li għadu qed mietu fil-kostruzzjoni u jew qed jgħaddu minn xi forma ta' problema mħabba l-kostruzzjoni, kun senturi soqfa ħajaqaw, nies li kellhom jitilqu mid-dar. U għadhom meta mutu ħabba l-kostruzzjoni kemm ilu mhux il-weekend li għadha ta' qabel le meta l-Banis. Eżatt, bari balla, U mbagħad it-tnejn imbierek waqa' bini imma Muscat għatas dal-bini li waqa' gwarda manġa ħadd ma semmih. Ġifieri. Però huwa wkoll isu kolli huwa mument storiku li għaddejjin il-kriżi demokratika li għaddejjin bħalissa bi għalmenu fil-ġenerazzjoni tiegħi aħna qatt ma esperjenza għalija xi ħaġa daqshekk kritika bħal dik. In-nies qed tkellmuk fuq dak li qed iseħħ. Iva, nkwetati ħafna qed jibżaw li nerġgħu niġu greylisted jew blacklisted għax hija xi ħaġa kbira. In-nies qed jifhmu l-eko li qed tħalli hemm barra ma barra kemm kera, kemm sewda u kemm jista' jkollha effetti kbar. Da mhux ħanarawhom millum għal għada. Però jekk għall-argument niġu blacklisted jalla lex ma rridx deni lill-pajjiżi, dik daqqa ta' ħarta kbira tkun għaliex kemm il-kumpanija barranija ħatibqgħu ġo pajjiż blacklisted kieku. Le, blacklisted hija diffiċli. Jew grey, ejja ngħidlu grey, nerġa' naġu grey. Ġifieri nifilħu finanzjarjament għal di għandna xar miljuni dejn. Għanna biljuni, sorry. Ġifieri, dik hija waħda mill-inkwittana, apparti li żgħażagħ għandna żgħażagħ li ħsibhom biex l-ħsieb tagħhom li tilqu minn hawn żgħażagħ biex anke kbar daqsi u anzjani, iġri nitlaq. Ġifieri, għandna pajjiż li sar soffokanti u qed jibżoq litteralment il-barra, in-niesu stess. Qed ixebba lil-niesu. Issa hawn minn bħali qed jiġġieled biex nagħti l-aħħar ċans il-pajjiżi jew ta' qabel tal-aħħar biex ngħid almenu provajt għamilt l-istajt. U hawn minn forsi jaqta' qalbu jew ħossu li mhux kapaċi jgħidlek jien ħanbih kollox nitlaqlem. Imma jiena dan nies nitħassarhom, jien nitħassar nitilfu żgħażagħ promettenti biex jitilqu l-barrax hawnhekk m'hawnx futur għax bajt u l-iktar ħaġa li ddejjaq in-nies across the board hija l-impunità. Dik li inti tagħmel xi ħaġa ħażina ma jeħel xejn ħadd. Xebbathom di. Ġifieri aħna pajjiż ta' bullies u vittmi. Daqshekk, mhux sinjuri fqar, bullies u vittmi. Dik hija xi ħaġa li ma niflaħiex. Għax il-vittma min qed jipproteġih u meta tara essenzjalment m'hemm ħadd. U jekk il-vittma m'għandix flus iktar u iktar, jekk il-vittma ma taf il-ħadd ukoll. Dik xħajja. Le, suppostu ma l-istituzzjonijiet li jipreservaw id-drittijiet ta' ċittadin. Dik hija demokrazija liberali, għalhekk demokrazija liberali aħjar innaf minn dittatorjat, per eżempju. Suppost hemm l-istrutturi
illi xogħolhom huwa li salvagwardjaw id-drittijiet skont il-Kostituzzjoni tal-pajjiż. U dik hija dak huwa li kien xokkanti naħseb jiena għal dawn l-aħħar snin. Ma nafx mal-intervista hija tiegħek, x'istib inti l-iktar xokkanti dwar dak li ġara dawn l-aħħar ġranet? Il-fatt kif irreaġixxew daw ħaġa l-Prim Ministru. Għalija kien mod oxxen kif irreaġixxa. Ma rreaġixxix ta' Prim Ministru, reaġixxa ta' avukat, reaġixxa ta' kap ta' partit, ma reaġixxax bħala kap ta' stat. Inti l-ewwel, inti Prim Ministru, titmexxi lil kulħadd. Inti m'intix il-leader tal-Labor, inti Prim Ministru, titkellem ta' Prim Ministru, mhux ta' leader tal-Labor u ħatara kif ħatraqqa l-pannu bil-qaraħ, thank you. Ġifieri biex tipprova issaħħal l-irjus, issib il-kolpevoli, issaħħan kontra l-maġistrata li minn hawn nufri la solidarjetà kollha tiegħi, dak mhux aġir responsabbli. Inti titkellem ta' Prim Ministru, issa jekk il-Labor għandu l-problemi, ma jistax il-problemi tal-Labor twaddabhom fuq il-pajjiż kollu, alla volja l-Labor huwa fil-gvern. Imma tittamel distinzjoni li naf li ħajsibuha diffiċli bej il-Labor u il-gvern. Tgħidli għax il-Labor qiegħed fil-gvern, iva, imma inti tittaqtalajn bej li inti laburist u li inti fil-gvern. Jiena Sandra it-teacher u Sandra l-kap tal-partit. Nagħmel distinzjoni meta nkun teacher u nagħmel distinzjoni meta nitkellem hawn. Ma mhux ħanoqgħod it-tfal noqgħod nagħmilhom il-kampanja elettorali waqt fil-klassi li għax dak mhux il-ħin u l-lok. Irrid jagħmel distinzjoni, titkellem bħala mexxej tal-istat. Fl-mument tħoss li l-iktar li naqas, kien hemm xi affarijiet li qal li partikolarment ilek iddisturbawk? L-aħħar press conference kienet oxxena kollha kemm hi, ġifieri, kienet panikjata, ma kienx hemm ħsieb responsabbli warajha u ħatamel il-ħsara. X'inhu jimmotiva l-panik? Il-fatt li jitilfu l-poter u li forsi nkixfu ktar affarijiet. Dik li naħseb minn hemm ġejja għaliex jekk daw in-nies kollha xina rajta l-istem 84 ruħ indagati. 84? Iva. Bej kumpaniji u hekk ġifieri hemm 84. Issa nibatilek. Ġifieri li għandi għat noddom ma jiena m'għandix nagħmel. U ġifieri jiena naħseb li dik kien l-iżbal bravi li għamel li ma jirrealizzax li huwa il-Prim Ministru ta' Malta, mhux tal-Labor, il-Prim Ministru ta' Malta u rrid jitkellem b'responsabilità lejn il-Maltin, mhux biss jieħu ħsieb il-laburisti. Inti mexxej ta' pajjiż mhux mexxej tal-laburisti biss. Mela titkellem ċertu ħsieb u dak kif tkellem kien irresponsabbli. Kif taħseb li wasalna saw? X'inhu l-affarijiet fis-soċjetà tagħna, fil-kultura tagħna, fil-mod kif nagħmlu politika li wasluna saw? Mela, nipprova nagħmluha qasira. Issa, efhem. Wasalna saw kollox, mhux ħanqod ngħidlek kollox bida fit-2013 għaliex ara. Meta telaw il-Labor fit-2013 li votajtilhom, ġifieri, ma insew ħaġa waħda il-Labor, il-Laburisti kienu qatta 25 sena taħt il-PN u kienu ovvjament xebaw u il-Labor ma kellux rispett lejn dawk il-Laburisti li għamlu 25 sena taħt il-PN jalqu rasu forsi għalaw transfers, forsi ġralhom xi vendikazzjoni u ma rrispettawx dawk il-weġat ta' dawk il-laburisti li għaddew f'dawk il-25 sena. Għalhekk hawn nista' daqsi li jgħidulok jien m'għandekx ċans li nivvota PN, kuntentek, ġifieri, għaliex għax huhom il-PN ma ġibuhomx u għażlu Labor jibqgħu Labor għala. Għaliex dawk il-weġat għadhom iġorruhom magħhom. Nista' l-età tiegħi. Issa, il-Labor però bl-aġir tiegħu irresponsabbli ma żamx moħħu dal-weġat tan-nies u qed jaġixxi qisu jista' jagħmel li jrid u li jogħġbu. Tipo bil-kundizzjoni li
murara, daw mux xorta ħajvutawna, però n-nies ma tistax tipressom u turilhom il-ħama wara l-ħama wara l-ħama u tippretendi li ħajibqaw jgħidulok proset bħalmet jipprova jagħmel li bl-elezzjoni ta' 8 ta' Ġunju qed jara jsal get out of jail free mela nistgħu nibqgħu għaddejjin, mela issa il-ħażin m'għadux ħażin u nibqgħu għaddejjin su ma ġara xejn, su li skoprejna dil-ġimgħa ma ġara xejn. Però hemm ħafna nies li huma laburisti u kważi jew mhumiex affettwati b'dak li ġara daw l-aħħarijiet b'dak li sirna nafu b'daw il-ċitazzjonijiet u l-attachment order, etc. Jew mhumiex affettwati speċa qalu isma' jiena laburist u ħanibqa' laburist. Jew inkella iktar saru infjammati, iktar saru jisom ħassew li hemm persekuzzjoni għaddejja kontra l-Partit Laburista. Fil-fatt hemm nies li qed jikkompetu miegħek ftit it-telliqa tal-MPs li jisom qed jużaw din id-diatriba, qed jużaw din in-narrattiva illi hemm persekuzzjoni kontra l-laburisti u dak li qed jiġri. U isa din il-narrativa tal-scapegoat, tal-victimhood ma ċertu settur tal-popolazzjoni qed tirreżona ħafna. Iva, għaliex mal-diehards dil-ħaġa aħna l-vitmi, aħna l-imsiken u hemm il-PM xi mod li qed jiġbed il-ħbula. Iġġib lura ċertu memorji li n-nies għaddu minnhom, allura jgħidulek reġgħu għamluha tipo. Tħossi dan abbuż? Fuq dan nies, iva, għaliex meta tara l-affarijiet kif huma hemm laburisti b'moħħhom jaħdem f'postu, qed jabbużaw b'dawk in-nies li forsi jew ma jafux l-affarijiet eżatt kif jaħdmu jew ma jafux kif jimxu sew l-affarijiet. U allura qed jgħidu jara n-nazzjonalisti kemm huma ħodor mela ħammuru nivvota Labor għax in-nazzjonalisti qed jieħdaru kontrina. Imma min jara u jaħdem moħħu li u jeżistu jaf x'logħba ma' linja qed jilgħab il-Labor. Mela, kif taħseb li se tivolvi din is-sitwazzjoni? Fejn ħammorru minn hawnhekk? Nispera li ma nibża li tista' tevolvi fi violenza, speċjalment meta tara kif jitkellmu kemm muskat, kemm kuxkiri, eċetera. Hija xi ħaġa ġenwinament inkwetak li se jkun hemm il-tip ta' konfronti. Iva, anka l-fatt li għodu jxandru il-maġistrata ritratti tagħha qed jippruvaw jinqdew bin-nies. Għax inti kull ma trid bniedem wieħed. Ma bżonn l-eluf biex jagħmel xi ġennata, jagħmel xi vendikazzjoni, għax dik qabdet ma' Joseph, ġifieri. Ma kif se taqdihom? B'mod prattiku speċjal nħodhom mill-lat strateġiku. Ngħidu li vera jkun hemm il-vjolenza fuq ngħidu l-maġistrata pereżempju. Ma nistax nara kif dik se tgħin lil xi ħadd li huwa imputat fil-qorti fl-aħħar mill-aħħar. Kważi tagħmillu l-affarijiet għar jista' jkun. Ifhem, jiena bħalek nifhimha ġifieri li għall-ħares jiġila xi ħaġa u issa imma huma mbagħad tittara kif jitkellmu. Għax inti all-right, titkellem mod, però mbagħad mela tinsa li kliemek għandu ripple effect fuq in-nies, tittoqgħod attent xi tajt. Jiġbajt ngħidha, il-politiċi huma role models. Kif tagħmel inti jagħmlu n-nista taħtek, ma inti m'intix ġo vacuum, inti li tagħmel ħajkollu ripple effect fuq in-nies. U m'hemmx għalfejn ikollok armata nies warajk biex jagħmlu ħenejdula ċuċata. Għaliex kull ma jkun hemm wieħed u jagħmel n-nies bħal meta kellna dak il-kunsiljer għalhom wadbulu barmi l-ilma. N-nies bdew wadbu l-ilma vera. Dik hija xi ħaġa li rridu nkunu responsabbli ta' kliemna. Dive into a simple health check.
body mass index and more for just $19.99. Browns. Mela, nafu li l-elettorat hemm ħafna minnu li qed jiġi diswas milli jkun parteċipi fil-proċess elettorali. Momenti bħal daw, avvenimenti bħal daw, taħseb li jiddiswadu iktar l-nies li jkunu parteċipi jew nkella jżidu l-urġenza li jibdew iħossu li il-demokrazija tagħhom tanti taħt teddida li jridu jagħmlu xi ħaġa issa. Jien naħseb wara l-affarijiet ta' dil-ġimgħa ċertu nies qed iħossu li iva li hija ta' teddida u naħseb li iktar ħajċalqu. Issa ħajkollok dak li ħajċaqalqu għax miskin Joseph missuħ, u ħajkun hawn dak li ħajċaqalqu minnaħa l-oħra ejja nġibu naqra lura il-pajjiż fuq saqaħ nagħtu risposta għax paramaj hekk poġġija bela it-8 ta' Ġunju ħakkun il-cut-off point tipo qed tittuna jew il-get out of jail free card u nibqa' għaddejn kif inhi jew kellha żommulna l-brejkijiet. X'irid il-pajjiż? Ovvjament id-demografika l-iktar li mhux qed tivvota hija żgħażagħ. Meta żgħażagħ ħarsu lej dak li qed jiġri bħalissa. Biex naħseb li qed jgħaddilhom minn moħħhom. Ifhem, naħseb ħafna affarijiet, però naħseb mhix qed tiddemotivhom daqskemm sibt. Jien sibt dak li kuħa jitlaq naħseb iktar qed qajjem fihom rabja li jagħmlu xi ħaġa u nispera li għandhom din rabja. Infatti dik li għamlu tal-għaqda żgħażagħ tal-liġi għalija kienet a breath of fresh air. Flejn hawn huma żgħażagħ fl-aħħar. Sibnihom, rajnihom, kienu qed jaħdmu flimkien, qed jitkellmu huma. Hemm qegħdin mela ġifieri. Għandek messaġġ għal żgħażagħ li għadhom qed jaħsbu jekk hux ħajkunu parteċipi fil-proċess deċiżjonali? Ejjew marru votaw għax jekk ma tiddeċidux intkom jiddeċidi ħadd ieħor għalikom u tibżawx mill-vot, ħudu deċiżjonijiet, kunu parti mid-demokrazija, ħalli intkom tkunu rriedni ta' din id-demokrazija u ta' dan il-pajjiż. Intkom tistgħu tbidlu u tqajmu l-pajjiż fuq saqajh. U intkom tafu x'irridu għall-pajjiż li mhux dan naħseb. Jiġifieri morru u votaw, ma tiġu tivvotaw li ma jimpurtax, ma morru u votaw. Ejja votaw nies li jridu jaħdmu li jridu l-ġid tal-pajjiż, li jridu jimputtaw il-pajjiż il-qudiem, mhux jżommu ħankrat bl-qbut u bil-baq fej hija bħalissa, qbutu baq demokratiku, metaforiku, please. Morru u votaw, aqlawh minn dal-pis li għandu minn dil-Masra l-monqu. Mela, ovvjament l-elezzjoni li ġejja hija għal-Parlament tal-Unjoni Ewropea. Iva. Ħanaqbdu mela issa it-tema tal-Unjoni Ewropea in ġenerali fuq il-proġett tal-Unjoni Ewropea. Sandra Gawċi, x'taħseb? Ifhem, huwa proġett kien dejjem proġett ta' paċi, kien proġett ambizzjuż li beda appuntu biex iżomm il-paċi fl-Unjoni Ewropea u naħseb li aħna bħala pajjiż għamilna gwadan li tħallna fl-EU, però naħseb li hemm ħafna iktar fuq xiex naħdmu. Nemmen li jekk nibagħtu nies li verament qegħdin hemm biex jaħdmu mhux għall paga nistgħu nagħmlu iktar milli għamilna għaliex personalment naħseb li kellna nies li kienu hemm jisom fantasmi u dik il-ħaġa vera turtani għaliex jekk titinsemmija bisimha mbagħad tieħu għalija kemm trid għalija Josien Kutajer kien fantasma. Ġifieri qas niftakar x'għamlet, tieħu għalija ma jinteressanix, seta' tagħmel iktar f'5 snin ninsa anke x'isimha. Ġifieri dan nies li marru telgħu u mbagħad sparixxew għalija jien għalija jurtawni. U kienu l-MPs li ma kienux fantasmi? Fem, għandek il-mezzola u għara fej laħqet. Ġifieri bit-tajjeb u bil-ħażin tagħha laħqet pożizzjoni bħal dik, ġifieri x'inhu għat-tajjeb u l-ħażin ta' mezzola? Efem, li laħqed dik il-pożizzjoni, li waħda mill-affarijiet li ma qbilx magħha li għaġlet dak li għandu x'jaqsam ma' tal-Palestina, imma on the whole diġabet unur lil Malta u ġifieri ma nistawx li ninjorawha, ma nistawx nirridu ġuwa jisu m'għamlet xejn. Ġifieri laħqet pożizzjoni bħal dik, ma naħsibx li laħqet għax kienet taf il xi ħadd, laħqet għax ħaqqa. Ġifieri l-Maltin, meta jaħdmu ta' vera, ara fej waslu. U dik li l-inna mnitilna nuru, jiena ma nistax ngħid mod ieħor ma tarax. Lilek,
Xi perswadik biex tikkandida ruħek għal din l-elezzjoni partikolarment? L-ewwel ħaġa ħassejta li għandi kontribuzzjonati anka bħala kap ta' partit xtaqt nara li l-partit across the board ma' Malta għawdix kollha fej qegħdin, fej wasalna wara sena li jiena bħala leader. Issa forsi qed nagħmilha għan-narċisizmu tiegħi ma nafx naħseb li għandi imma insomma. Biex nara naqra anke aħna bħala partit where we stand u jien anke bħala leader in-nies jaħsbu fuqi. Nemmen li mbagħad fuq affarijiet iktar prattiċi, nemmen li L-ewwel ħaġa hija li xtaqt li jkollok isu barometru Iva. ta' kif sejr, kejl ta' kif sejra. Iva, għax le, ġifiri, nishtiq nkun nafa dik across the board ma' Malta kollha. Mbagħad nemmen li għandi x'nofri u li iva li kapaċi għal dan ix-xogħol. Jiena minn ix-xiżatat jekk ma ninqalax ngħidu mara ma ninqalax mhux ħanidħol. X'jagħmel kapaċi għal xogħol? Il-mod kif nitkellem, blunt to the point, li għandi l-prinċipji tiegħi li orma in-nies jafuhom bit-tajjeb u bil-ħażin jaqblu ma jaqblux. U jiena I stand with what I say, ma tantx ħanoqgħod indur jisnib in-nur. Jiena nippreferi n-nies ngħidu l-amara, daw ma l-affarijiet tiegħi, bit-tajjeb u bil-ħażin għandi ħażin mela le. Imma ma n-nies jafu where I stand. Dejdok, jiena naf li inti għandek daw l-affarijiet, pero xorta ħan nifvutalek, fuq di ma naqbilx miegħek, fuq di ma imma xorta ħan nifvutalek, għax inti ta' prinċipju, x'inti mhux ħatqgħod iddurisek bin-nur, ġifieri, u dik il-ħaġa n-nies jgħidu li darba tnej u l-fatt li jiena to the point, n-nies xebgħu bl-avukati u bit-tidwir mal-lewża. U il-metodu tiegħi kif nitkellem laqat ħafna lin-nies għaliex f'baħar ta' avukati ġiet it-teacher li f'żewġ sentenzi twassallek il-messaġġ. Għax hekk imdorrija. Infatti x-xogħol tiegħi ta' teacher naħseb ħafna dak li għandu x'jaqsam fil-politika. Għaliex inti mela jien imdorrija li 50 sekondi rrid nispjega xi ħaġa, mela il-messaġġ qasir, short to the point u n-nies jifmuh. Decision making ta' malajra, x'int fi klassi kollu decision making, mela x'ha naħseb x'ħatejn, daw huma affarijiet li. Hemm politika fil-klassi? Fis-sens nitkellmu fuq politika jew? Le, hemm political dynamics fil-klassi? Iva, mela, speċjalment meta għandek nies ġejjin minn kulturi differenti, minn pajjiżi differenti, u tinnota u tirrealizza kemm hemm iva politika għaddejja għaliex tinnota ċertu kulturi kif iħarsu lejka xmara, kif jitkellmu fuq ċertu affarijiet, ċertu kulturi oħra kif iħarsu lejka x'inti teacher, tiva tinnota. Fakkar li nies inti preżentament għallima Iva. ta' Taljan? Iva. Studenti, Iva, l-sħabi kollha li ħdu paċenzja bija. L-imskola fakkarni? Lily of the Valley. Lily of the Valley l-musti. The best. Yes. Iva. Mela, lura l-Europa. Ejdli. Hemm xi momenti hekk fit-traġitt ta' dan il-proġett, fil-mixja ta' dan il-proġett illi għalik ta' prezzom jgħidu. L-imħabba li nara mant in-nies. Le, nistaqsik fuq l-istorja tal-Unjoni Ewropea. Sorry, ok, ma fimtek. Forse il-mistoqsija ma kienx ċara wkoll. All right, mela, it-traġitt tal-Unjoni Ewropea. Tu l-istorja tal-Unjoni Ewropea. Hemm xi momenti illi tapprezza li tajt, dak il-moment kien vera moment storiku importanti. Ifhem. Sta bħalissa ngħidlek id-dritt ma jiġulix fuq, ħankun onesta. Però naħseb il-fatt li aħna tħallna fija għax għalija kien mument li nibqa' napprezza. Ġifieri dak iż-żmien kien żmien ta' inċertezza u naħseb anke ta' miżinformazzjoni għaddejja dwar nies juru l-vot mill-bot għaddejjin u taħwit ta' imma naħseb li kienet deċiżjoni tajba. X'eta kellek inti meta tħallna fl-Unjoni jekk nista' nsaqsiju li. Dak kemm hija mistoqsija leġittima li. Toqgħodx tibża mill-età 20 sena ilu ħamela kelli 25 u 45. U kont politikament f'moħħok kellek dal-interessi li tkun taf x'inhu għaddej fil-pajjiż, jekk Malta jaqbillix tidħol fl-Unjoni Ewropea jew le. Kellek dal-mistoqsijiet inti? Ma kontx akkanita daqs illum, però dak iż-żmien kont nagħti każ u considering li kont minn familja laburista li tivvota favur li hu kienet jisu sagrileġġ. U jiena imma rrealizzajt li kienet ix-xi ħaġa t-tajba
Għaliex il-mod dak iż-żmien kif kienet iwassal Sant il-messaġġ ma kienx qed idoq li sew f'widnejja u meta niftakar li kien niftakar fuq it-television Sant qed jgħid in-nies morru firħu għax rebaħ il-refer rebaħ il-xismu il-lew u l-nazzjonalisti jifirħu għax iva. Mami għalt li għara toħroġ fit-triq għalt li daħħa jġildu. Ġeveri kienet oħra xaħġa ta' irresponsabilta da kien minna ħata santu għaliex ma spiegax l-affarijiet kif suppost. Kien hemm violenza eventualment. Le, maħna dejjem nibżaw. Ma hija miraklu li ma kienx hemm violenza dakinhar meta tqis. U l-laburisti ħalġu kienu fit-toroq. Iva, u anka nazzjonalisti. Nazzjonalisti ovvjament ħalġu għax konna ħetlu fl-Ewropa. Imma jekk ħarġu kol mijiet ta' laburisti u ma kienx hemm clash bej iż-żewġ gruppi huwa pjuttost tipo tallimna xi ħaġa kważi, tista' tgħid evolvejna minn żminijiet qabel. U fejn qiegħda bħalissa l-Ewropa tara illi qiegħda fit-triq it-tajba, qiegħda fit-triq il-ħażina. Ifhem, naħseb l-Ewropa bħalissa qiegħda f'punt fej bżonn li s-saqsi li l-annifisa kemmi eżatt rip in-nies u għalfej għaw din id-disillużjoni across the board anka bil-far right u bċertu partiti tilajn li huma anti-EU għandha bżonn nistaqsi naqra xi domandi li l-annifisa tipo għalfej għaw disaffezzjoni li EU. Fatti kellna l-Brexit li ħallit l-effetti fuq l-Ingilterra li qed naraw. Għalfej għaw taħseb inti, x'inhu l-analiżi tiegħek? Li qed iqisu għan-nies bħala xi ħaġa entità li qiegħda hemm u mhix qrib in-nies għaliex mhumiex qed iħossuhom li qed tismagħhom isa xi ħaġa li timponi biss u that's it. Meta fil-fatt timponi minn fuq għal isfel, meta fil-fatt l-affarijiet jibdew minn isfel għal fuq, allura tiħossu dan in-nuqqas ta' komunikazzjoni li għandha l-Ewropa man-nies. Tista' tgħidli mod speċifiku xi sejħa li inti tħoss li l-Unjoni Ewropea mhijiex tisma' xi kirba tan-nies li l-Unjoni Ewropea isa truxa għal dik il-kirba. Dak li għandu x'jaqsam fuq l-inflazzjoni, bħalissa n-nies across the board are struggling. L-Ewropa kollha meta tara l-cost of living mhumiex qed ilaħqu miegħu u milli qed tagħmel ċertu jew li mhux qed tagħmel iktar qed jarawhom li tipo jiena jisni waħdi qed infendi rasi u good luck to me. Hemm bżonn li isiru iktar affarijiet biex jgħinu lin-nies. Pereżempju, l-Ewropa tista' tiftijem li ċertu mediċini tixxihom minn balk bħala l-Ewropa sħiħa ħalli across the board jintużaw mal-Ewropa kollha. Dik hija waħda mis-soluzzjonijiet. Dik kien hemm inizjattiva. X'kien jisma' Valletta, mela hija l-Valletta Agreement ġu uffiċjali waħda. Mela kien Nadija Fern Valletta Agreement kien jisema, dik hija l-European Union Nerd in-house li resident European Union Geek. Imma kienu bdew jitkellmu dwarha għax l-istati li kienu żaru medji biex joħolqu dat tip ta' isu blokk biex ikunu jistgħu jagħmlu d-xjar fl-kien. Issa nsibu eżatt x'kien jisema, jien naħseb ġaella ħjar tpoġġi bil-qiegħda u hekk fejna, ħalli tkun tista' tgħidilna meta insomma, bizna l-offside jew hekk. Mela, ġifieri inti tħoss illi l-Unjoni Ewropea mhijiex qed tkun komunikattiva, kważi laqgħet tisma' u laqgħet twieġeb. Iva, bżonn li jkun hemm dak il-gap irid jintelab xi mod. Għax inkella kif qed naraw f'ċertu pajjiżi ħajkun hemm pajjiżi li huma anti-EU far right, etc. li ħaj jibdew ikomplu ikabru dil ideja li jisa id-demonju xi ħaġa ħażina li edem biex tagħmlilna timponilna biss. X'inhu ma by the way jisma' l-Valletta Declaration, mhux il-Valletta Agreement, sorry. X'inhu l-impożizzjonijiet li tħoss li ju qed tagħmel li qed iġġal in-nies iħossu dan is-sens ta' kważi oppressjoni inti qed tgħid. Ifhem, tista' taħodha li ju għandha idea ta' one size fits all li għal pajjiżi speċjalment bħalna Malta lilna
tkidna għaliex aħna gżira bħala pajjiżi gżira hemm aħna u Ċipru. Ġifieri aħna u Ċipru għandna dik tagħna li ma nistgħux inqablu ruħna mal-Ġermanja, mal-Awstrija, eċetera. Aħna gżira, m'għandna l-ebda riżorsa. Allura meta jippruvaw jimponu ċertu affarijiet, pereżempju tax harmonization. Sewa. Dika lilna ħatolqotna sew. Irridu naraw kif nippruvaw nġibu xi derogi xi ħaġa biex naħdmu ħalli lilna tħallina nippruvaw għax aħna m'għandna xejn nofru at the end of the day. Nifhimha li ċertu kumpaniji kbar nifhimuha minn 1000 impjegat il fuq iridu iħallsu ċertu taxxa u mhux kważi som jiġu Malta biex jevadu t-taxxa, però imbagħad il-bqija trid tifhem li aħna m'għandna xejn x'noffru bħala riżorsa u għandna bżonn b'xi mod nattiraw n-nies biex jiġu jinvestu f'Malta. Ifhem, f'ċertu punt kien hemm punt li konna nofru legislative framework, konna ver kapaċi nofru dawk l-affarijiet, ġifieri l-industrija tal-gaming iktar mit-tax mill-vantaġġi ta' tax mhux qed ngħid menux ta' ġifieri. Imma il-fatt li l-għonet tħallna fl-Unjoni Ewropea u waqt li konna qed nidħlu fl-Unjoni Ewropea konna wkoll qed insawru dan il-framework biex il-gaming ikun jista' jsir jista' jiġi liċenzjat. Eżatt. Dak tagħna vantaġġ vera kbir. Ġifieri l-unika vantaġġ ma kienx it-taxxa, imma kien ukoll il-fatt li konna aħna ħaxxejja għona għal-Maltin, that's the truth, dik hija verità, tipo aħna għandna kapaċi li missieri jgħid li bil-ġebel nagħmlu l-ħob seħob jgħid il-missieri. U dik tista' tkun xi ħaġa tajba u tista' tkun ġaħġa li il-vitals ukoll, żewġ affarijiet. U allura naħseb irridu nħarsu naqra biktar astuzja, aħna l-imswieq nistgħu nattiraw. U fil-fatt aħna Malta pereżempju għandna swieq kbar ta' maritime. Il-maritime Malti il-liċenzjar tal-marittima huwa kbir ħafna, tal-avjazzjoni huwa kbir ħafna, tal-insurance, sorpriża, huwa kbir ħafna. Semiconductors! Nipprova darba fil-ġimgħa nsemmi semiconductors. Għandna pereżempju aħna fil-manifattura semiconductors hija xi ħaġa li tgħin ħafna l-ekonomija tagħna. Dan huma affarijiet li ħafna nies ma jafux fil-verità, imma meta tħares lejn l-ekonomija tagħna u s-setturi kollha li jsejsuha hemm ħafna affarijiet tajbin. Fuq it-tax harmonization jidri li applikajna li għal-deroga, fiċċilla naqra, applikajna għal-deroga x'inti tista' tapplika biex tuħu delay, to kick the can down the road. Tina naqra ġu jekk tista' biex nikwadrawna għal-konverzazzjoni, it-tax harmonization jena jidri li tapplika biss għal kumpaniji li huma jagħmlu turnover ta' minna 750 miljoni u xi ħaġa kienet. Din l-ewwel deroga. Kif tħossok inti fuq il-negozju Maltin? Aħna għax inti kont fuq il-kazin. X'in il-pożizzjoni tagħkom fuq il-negozju? Spex ta' hemm politika li bija tixtiequ tgħinu il-negozju Maltin? Ifhem, nemmen li jekk il-negozju l-ewwel ħaġa mhux xi ħaġa ħażina għaliex ma nafx għala ħadna xi fama li aħna kontra n-negozju. Aħna kontra min jabbuża biss, ġifieri dika dejjem. Nemmen li n-negozju għandna ovvjament bżonnu huwa silsla, speċjalment in-negozji żgħar, għaliex fl-aħħar mill-aħħar dak huma n-negozji tal-familji u li ngħinuhom u naġevolawhom sa ċertu punt. Naħseb li ikun ta' ġid. Però naħseb li n-negozji iż-żgħar ma ġewx mejjuna daqshekk dal-aħħar, ma f'dak li għandu x'jaqsam biex jevolvu forsi jsiru naqra iktar ngħidu green, Nistgħu ngħinuhom biex dak li jkun isir bħala negozju iktar eco-friendly. Ħalli naf f'dak li għandu x'jaqsam packaging ta' affarijiet, dak li għandu x'jaqsam enerġija, kif jista' jaqta' l-kontijiet tad-dawl tiegħu, kif jista' jifranka l-ilma, kif jista' ikun
is-seba' miri tal-Kummissjoni tal-Unjoni Ewropea ta' 2019 sa' 2024 għax sa' ovvjament bidlu l-miri tagħhom la darba jerġgħu bidlu l-Kummissjoni. Kellek il-digitization, kellek il-greening tal-Ewropa. Eżatt, il-Green Deal. Il-Green Deal, reċentament kellek il-Repower EU, dawn huma kollha kellhom speċa dawlanijiet li naqelbu iktar għall-affarijiet digitali. Ovvjament diktejn kemm fl-effiċenza, kemm fil-carbon footprint, kemm fl-inti tista' tkun iktar green u jekk inti mhux qed tuża karti u affarijiet li huma ta' vera, materjali biex għandek ħafna inqas enerġija li nirċievu, jiena għalija iweġġaw li qalbi. Ir-riklami li nirċievu in 2024 ta' supermarkets, flyers blood doċ, ikollok kważi kien hemm wieħed għamel esperiment u għati faddalhom dal-flyers sena sħiħa ġabart 12 kilo. Ġifieri da, immaġina familja Maltija kollha bi 12 kilo flyers tar-supermarket. In this day and age, tagħmel sens li joqogħdu jibgħatu lil flyer biex jgħidu li l-butir qiegħed half price, mit għandek labs, mit għandek l-internet. Ġifieri, jien dawn l-affarijiet narhom żejda speċjalment ħdejja fejn qod jien il-qawra fejn ċertu postijiet xi kultant ikunu vojta. U tarhom il-riklami jtiru ma' kull imkien iġidmu kull maw. At this point in time, għadu moda, għax kien jgħidu l għadu economically feasible, viable dil-ħagġa. Imma meta nara bil-ammont taħmiċ li nara meta jibdew qasmuhom, jiena ngħid imma this is not 2024, kien hemm qalli tittakka x-xogħol tan-nies. Insibu xogħol ieħor we retrain you. Imma għaliex lem iridu nimxu, jekk nistgħu naqsu ż-żibel, għaliex mhux qed nagħmluha dil-ħaġa li tidher xi ħaġa normali, x'jien għandi app stejli li l-butir qiegħed half price dil-ġimgħa, għalfejn nara miktuba. Għandek raġun speċ ta' fuq l-iskart u fuq il-fatt li għal-biċċa kbira jena nemmen li il-flyers ma jinqrawx. Però b'xi mod żgur li dawn qed jagħmlu somma u return on investment qed joħduh. Serraħ rasek li dawn ikollu. Żgur ikunu qed jagħmlu s-somom, qed jagħmlu l-pluses tagħhom. Sejtu disgrazzjatament profit. Ovvjament jiena nemmen illi xi ħaġa bħal dik il-gvern għandu jfittex mod li jiddiżinċentiva. Eżatt, jiffinanzja u jgħin biex dak li jkun jinċentivah jinvesti iktar fid-diġitali. Eżatt. U dik eżatt, jekk inti tnaqqas il-flyers tiegħek kien ħantik tant ammont ta' flus biex inti jkollok jinnaf tagħmel app, tagħmel website aħjar, whatever. Ġifieri jista' mela lejn dejjem ngħid minn fuq iridu jibdew il-bidliet, x'jgħidu li x'intu dejjem mill-gvern, ejja minn fuq iridu jibdew il-bidliet, u mbagħad in-nies jimxu mela le inċentivhom il-businesses dak jagħmlu. Allora hija wkoll digital literacy. Naħseb li digital literacy vera għadna l-ura tal-pajis. Għax inti per eżempju wara kienu inti forsi nafu nużaqgħu għal-app, ma forsi nanna tiegħi ma tafx. Taf kif? U speċa diċ tajjeb li ikolla aċċess speċa għall-informazzjoni. Ifem, inna-niet ma nafx kemm għaddhom ċans joqogħdu jmorru supermarkets għax jekk ma jsuquhom xi jkunu għadhom isuqu huma. Dik hija oħra, pereżempju, l-inna-niet tajnielhom dal-grocers ta' taħt dan nara minn ommi, il-grocer ta' ħdejja u m'għandix minn fejn tixtieq kol dessa ejja mnejkin il-mami. Ġifieri mnalla kun oħti li tmurru tagħmli l-għaxxirja bil-karozza xi ma tistax tiċċaqlaq ejja marru. Qalt li kemm ilu li għalaq il-grocer taħt ejja m'għandix immu. Dil ħaġa li kulħadd imur supermarket. Le mhux kulħadd jista', ġifieri hija oħra. Illum ukoll u vera mhux għax ma rridx nagħmel riklam sfaċċati, ma pereżempju aħna wieħed mill-sponsors tagħna huwa l-Wellbees. Jien ili ma nidħol supermarket. Ġifieri jien kollox online u jasallek tipo time frame tipo għal-mami tiegħek. Żgur li vera konvenjenti għax tista' tottażli. Però l-verità hi il-mami tiegħek. Biex digital literate le. Taf kif? Eżatt. Imma ara x'vantaġġ ikollok meta tkun digitally literate. Ifhem huwa korsijiet ta' xin il-mami ġifieri marret jgħodu jgħalmuha il-ċentru hemm taħal qormi u jgħadu jgħalmuha kollox ġifieri għamlet email u hekk ġifieri jekk iridu fejn jitgħalmu. Li hija xi ħaġa ħelwa wkoll għax innemmel l-almami taf tuża Facebook u taqra l-affarijiet. Hemm iva fekk iridu jitgħalmu u jagħmlulhom, ġifieri hija xi ħaġa ħelwa wkoll. U daw tal-lifelong learning qed jagħmlu vera biċċa xogħol tajba. Iva, għandhom il-paċenzja għaliex ommi naf fejn tasal ġifieri għax għandha 70 imma
jaslu jispjegawlhom jerġgħu jgħidulhom ġifieri napprezzaw ix-xogħol ukoll li jagħmlu mal-anzjani tagħna. Mela, mill-mami tiegħek lura għall-Ewropa, mela Julie qed read li l-screen biex jgħidli illi Caruana also warned, okay, din fuq il-tax harmonization. Mela biex nagħlqu dak il-kapitlu, Caruana also warned about the impending introduction of an EU-wide minimum corporate tax, which is the tax harmonization we're talking about, which is expected to impact around 660 multinational companies that also have a base in Malta and that employ around 20,000 people. The 15% tax rate would be introduced for companies that have a turnover of 750 million euros. Iġviri, mela, iġviri, il-tax harmonization ġi proposta għal kumpaniji li huma ġganteski, basikament. U min qed jimponija issa, din hija l-Kummissjoni tal-Ewropa li qed timponija? Ta' tiblasek imma qed inħoss li il-konfidenza hija nieqsa minn għajnejk. Konferma. Ma sakemm ġibilna konferma. Xorta 20,000 post tax-xogħol Malti. Mela, Caruana said given the 6-year derogation, it does not pay Malta to introduce new tax rules next year. Iġviri dik kellna nintroduċuha kieku is-sena dieħla imma kien hemm deroga li enitna dis-sena? Is-sena f'Ġunju. Dan l-artiklu huwa mill-budget ta' 2024. Sewa, mela, konna se ndaħlu għad is-sena, però mbagħad fimna li stajna napplikaw għal deroga illi fisser illi nistgħu napplikawha 6 snin oħra. Tajjeb. Ok. Mela, fair enough. L-Europa, l-Europa jgħi nafx nistaqsik. Fuq jistaqtu kollu speċa naqmel mill-konversazzjoni kun naqra dwar l-Europa nfisa u l-ħsibijiet tijak. U xaġa li nishtiq nifem huwa xtqis inti li huma il-valuri Ewropej li jaqduna fl-imkien bħala f'din l-Unjoni. Il-valuri tas solidarjetà wieħed mal ieħor li jekk inti jkollok bżonn issib il-backing warajk. Dik hija l-ewwel waħda naħseb l-iktar waħda importanti. Il-valur li nżommu il-paċi at all costs għaliex dik hija s-sisin pratikament għalfejn inħolqot l-Unjoni Ewropea biex iżommu l-paċi fl-Ewropa u naħseb dawk l-iktar importanti. U l-valur ukoll tal-ugwaljanza li kull pajjiż ikollok l-istess chances ta' edukazzjoni xirqa, ta' pagi xirqa u li kun tista' tirnexxi to your best skills. Ġifieri dik naħseb huma l-iktar affarijiet l-importanti. Tħoss però li il-proġett Ewropew huwa wisq ambizzjuż? Meta tqis il-kulturi differenti bl-isfondi tagħhom kollha bit-tradizzjonijiet tagħhom, daw ħafna minnhom stati li l-istorja tagħhom hija gwerer kontra xulxin. Franċiżi kontra l-Ġermaniżi, l-Awstrijaki. Infatti iżomm il-paċi, dik issa l-sfida li żomm il-paċi bejn daw il-kulturi differenti. Issa, iż-żomma wkoll b'rispett lejn daw il-kulturi differenti. Inti aħna maħniex qed nimponu, l-Ewropa mhix qed timponi xi ħaġa li tmur kontra l-kultura tiegħek, just ittik framework li tissuġġerilek li timxi miegħu. Ġifieri, nitkellmu fuq l-iktar ħaġa kontradittorja, ħana naqbdula barra miqrunu l-abort. Milux ġi firmat li l-abort huwa dritt. Dek l-Ewropa mhux ħaġġalna lilna daħlu l-abort għada fil-ħodu, qed ittik just il-guidance fuq xiex timxi. Ġifieri, that's what you're aiming at. Ġifieri, u ċertu affarijiet oħra, però jiena qbad l-iktar waħda kontroversjali. Ġifieri dik, inti mhux ħajġu għada fil-ħodu ħandaħlu l-abort għax qegħdin fl-Ewropa, dejjem fl-aħħar mill-aħħar sta l-gvern li jiddeċiedi li jbiddel l-affarijiet biex nersqu lejn dik il-liġi li għandhom l-Ewropa. Però sissa għadna fej qegħdin. U dik mhix kwistjoni ta' li tkun ħafna ambizzjuża, hija kwistjoni ta' drittijiet ċivili, hija kwistjoni ta' fejn tixtieq tasal, hija kwistjoni ta' tħares il-fuq. Jien għalfejn irid inkun bħal Fantozzi, il-punto di riferimento verso l-basso. Jien irid inħares il-fuq, mhux inħares lejn minnu inqas minni għax jien għażil ma rrid nagħmel xejn, jien irid inħares il-fuq
U jekk forsi ma nasalx saw, għalmenu nasal saw. Għax dil-ħaġa li jina ma teżistix ħafna ambizzjużi, jew forsi jien minn nibnid ma ambizzjuża ma nemmen li iva, le, mela għax m'għandekx tħares il-fuq lej minnu aħjar minnek. Lażżinin ħarsu lej minnu inqas minnu, u dix kultant ninnu taf ċertu nis li ma jridu jagħmlu xejn ma jbidlu xejn. Dan li qed tħares lejh inti f'din l-analogija tiegħek, f'din id-dinamika. X'inhu dal-idea li inti qed tqis xi ħaġa għal xi aħna naspiraw, x'inhu dak l-ideal? L-ideal li kolna, l-ewwel ħaġa id-drittijiet ċivili bħalma għandhom f'pajjiżi oħra, għaliex naħseb li dak li għandu x'jaqsam bħala fondi Ewropej. Ħadna kemm ħadna, però mbagħad meta naslu għad-drittijiet ċivili kemm kellna naħdmu biex indaħlu d-divorzju, id-drittijiet tal-LGBTQ. Ġifieri kemm irridu naħdmu għal drittijiet oħra. Naħseb li magħna nfusna aħna l-Maltin għanna xeħħa lejna nfusna, disemmija wkoll Oliver Friġġieri baqgħet li ġamoħħi li għanna xeħħa manna nfusna li nersqu iktar il-qoddim, għanna l-biża mill-bidla, għanna l-biża mid-differenti. Kuntenti nibqgħu kif aħna nibżaw mill-bidla, imma naħseb li jew għax jiena bniedma li nħobba l-bidla, nħobb iċ-ċaqli, nħobb id-differenti, għaliex nemmen li meta tbiddel xi ħaġa ħadd iċċaqlaq, ma nistgħux nibqgħu dejjem ankrati kif qegħdin safe. Let's go beyond that, beyond safe. Let's break that box. Ejja naraw x'nistgħu nsibu. Però mhumiex l-istati kollha tal-Unjoni Ewropea illi għandhom dawn il-valuri progressivi. Għandek stati bħal Polonja li hija konservattiva ħafna, l-Ungerija. Diġi li hekk tħoss naqra dissonanza meta taħseb li pereżempju xi ħadd bħal Orban jista' jitfa' vito fuq li aħna ngħinu l-Ukrajina. Emmek, spiex ta' nibda nistaqsi, ma tajtu wis ambizjuż dan il-proġett, illi inti bħala blok qed tiddeċidi isma' aħna nemnu illi stat m'għandux ikun aggressur ta' stat ieħor, nemnu wkoll illi għandna nkunu solidali mal-istat li qed jiġi aggredit. Però mbagħad waqt li qed titħattu bejnietkom daw l-istati, xagħat jgħid lejna mhux se nidħol fieta, u anzi mhux se nħallikom, bum, ħanitfa' l-vito u mhux se nħallikom tgħinu. Hemmhekk nibda nistaqsi qed inkunu wis aspirazzjonali sal-punt illi forsi jista' jkun to a fault. Ifhem, fl-aħħar mill-aħħar rridu naraw x'inhu eżattament it-tajjeb. Li kellek il xi ħadd bħal Orban li għamillek dak it-tip ta' vito, iktar turi kemm hemm bżonn li l-Unjoni Ewropea tara li tkun iktar ripinnies ħalli xi ħadd bħal dak hopefully ma nerġgħux naraw ma' wiċċna. U ma jkunx hawn iktar bħalu. X'jiena pereżempju l-Italja li x'inhu għaddej Meloni li tweġġani ħafna għaliex din il-ġlieda li għandha kontra l-komunità gay, il-mod kif titkellem fuq il-familja, l-ipokrisija li għandha, ġifieri dik tweġġani ħafna għaliex bejjax nagħlem Italjan u nħobb il-pajjiż, nara pajjiż bħal dak sejjer lura f'dak li għandu x'jaqsam fid-drittijiet ċivili tweġġani immens. U naħseb għalfej taħseb li Meloni qed ikollha dawn in-nies kollha li qed juru interess dak li qed tajt. U tista' tieni forsi speċifikament l-iktar affarijiet li jdejquk li tajt Meloni. Hija qed tuża il-populiżmu sfaċċat u hija waħda min-nies anke tibda titkellem bid-djalett għali biex tħossa li hija parti min-nies. Ma s'issa hemmhekk m'hemm xejn ħażin. Jiena nħoss li anke inti pjuttost rappreżentattiva ta' dawk l-affarijiet. Naħseb parti kbira mill-appell ta' Sandra Gawci huwa kif qed tajt int f'dinja ta' avukati xi ħadd li jitkellem qisu qiegħed fil-każin miegħek u qed tieħdu bela birra. Biex naħseb semmek jiena ma nsibx oġġezzjoni. Ma naħseb inti jaqqas għax hija speċa huwa però l-estetika tiegħek. Però hi qed tuża biskop li fl-aħħar mill-aħħar titħaq min-nies għax ċertu affarijiet li wedithom mbagħad lin-nies ma setax tagħmilhom għaliex il-liġi l-Ewropa ma tħallikx tagħmilhom kif dit taħsebi. U mbagħad iddikka mbagħad tindura li qed titħaq bin-nies il-mod li jiena l-iktar ħaġa li ddejjaqni hija kif tuża r-reliġjon b'mod ipokrita biex ġib in-nies tqarreb in-nies lejha.
Meta di fl-aħħar mill-aħħar hi separata kellha tfal barra miż-żwieġ, imma qed tattakka lill-familji li huma gay li għandhom it-tfal li ma jistgħux jgħixu daw fil-pajjiż fl-Italja għaliex qed iħossuhom persegwitati. Kif qed xettajt fuq il-ġu. Naf li għaddej, inti palissa għax dak, mela biex ngħidu kollox, Julian huwa bniedem li huwa vera diligenti. Imma palissa aħna għaddejjin minn 17,000 proġett f'daqqa u dak palissa qed naħseb qed tniet il-dokumentarju Malla fin Malta. Għamilna dokumentarju fuq Brussell. Bekk naf daw l-affarijiet kollha ta' by the way, l-affarijiet kollha li il-background kollu għamiltu waqt li kont qiegħed Brussell. Sa xarilu ma konna nafu xejn. U tara fid-dokumentarju vera evidenti, tibda minnom, insomma, mux senfotti ħalikom, imma tistaw taraw kem kont tuba fuq l-Unjoni Ewropea. Il-link tad dokumentarju s-sibuħ fil-ħolqa fil-deskrizzjoni. Fil-deskrizzjoni. Vera ħadna bazna mluħ murna jena il-Wejza u Ġajel. U għadna nduru Brussell, l-ewel ġurnata, insomma, għabbad nid-denni ta' zimel. Ma insomma, ma vera talimt u provajna namluwa kem jista' jkun entertaining l-affari, għaxi fil-fat burokratika, komplikata, sistematika, ħafna, pero provajna numanizzawa kem jista' jkun, ma nafx il-nexxilniex, insomma, provajna. L-attentat sar, għajli. Kont sensaqsini biex nfittex ħaġa naħseb fuq Meloni. Naħseb fuq Meloni. Ija, xettajt Meloni fuq il-familji gay. Omogenitoriali. Omogenitoriali. Bit-Taljan ġifiri għax omosessuali omogenitoriali ġiri missier omom. Għax dak qabel ma ġiti kellhom ġenitore 1, ġenitore 2, u issa reġgħet għamlet mamma u papa li għalihom ma ċuċati, bħala teacher, who cares. Imma għalija huma importanti. Għax hija l-familja tradizzjonali bl-om u bil-missier. Ġifieri dar ħafna persekuzzjonijiet li qed tuża biex fl-aħħar mill-aħħar ta' tixtura x'di tagħmel xejn at the end of the day fil-pajjiż. Taqbad ma' dawn l-affarijiet u mhux qed taqbad mal-ekonomija, mal-fatt li m'hemmx natalità zero, hemmhekk bħalna għandhom problema biex ikollhom it-tfal għax ovvjament m'hemm xogħol. Jiena ili Ma hija għalhekk qed timbotta tipo l-aħħar darba kelli l-Andrea Dibin fuq il-każin. U badna dan id-dibattitu ovvjament kien fuq l-abort u d-dibattitu kien spiex ta' min beda jgħid, isma, diġa għandna problema bil-fertility, għalfejn ħallu nisa jagħmlu l-abort spiex ta' aktar ħajkollna problema bil-demografika tal-pajis. U Andrea Dibin wieġbet, le, isma, m'għandux jaqsam, m'għandniex l-abort u xort għandna din il-problema, l-affarijiet li ibidlu jekk inti ikollokx soċjetà li qed tipproduċi trabi u jekk ikollokx family friendly measures. Eżatt, jien nemmen li f'Malta m'għandniex. Malta hija ostili ħafna lejn it-tfal u lejn iż-żgħażagħ. Infatti xi ħaġa li jgħiduli ħafna. U lejn il-familji? Ukoll. Fejt tmur bit-tfalaw. Fejt tmur, titħall. Li ma tħallas, mur taqali, mur issa bħalissa taqali, kollu kien malu, mkisser imqalla, sakemm ma tasal il-famuż ġnien ta' taqali, tittamel il-hurdles ta' biża' ma xilla ħar darba kont temmettaw xamlu, minix ħafna ta' xi ġimgħa ilu. Kissru kull mem toroq maqluwajn biex tasal naħseb tittir. U dan waġġa park wieħed tiġi titfal ta' Malta kollha, dak biss ġifieri kull manna x'tan minnhom il-bandli f'kull raħal. Jien nara pereżempju għandha il-bandli tal-Mosta għandu l-ħajt kważi ħajaqa u ma jaqax u perikolus. Il-qawra issa tirranġaħ il-bandli x'kien ilu wieqaf forsi ġejja l-elezzjoni. Ġifieri mawx jiena żgħażagħ jgħiduli miss, mawx postijiet fejn morru niddevertu u ma rridux inħallsu biex nidħlu. Allura jispiċċaw, jew kellha jridu jaħdulhom l-skate park il-qawra. L-aħħar darba gustajtu kien wieħed raġel kienet jitrenjhom jagħmlu l-isports ġa l-skate park dak jiena ġġieled tali u għaddi ġġieled għalih biex inżommuh għaliex ważli jitneħħa dak iż-żgħażagħ ma tawhomx post ieħor fejn jisir dal-istrina skate park u għandi minnu ċarġ tiegħu li jitrenja l-żgħażagħ hemmhekk jgħallimhom l-skateboarding ċeba imur iħabbat għand ministri biex jgħidulhom jekk ħatoħdulna da fejn l-istrina ħadd qegħdulna u baqa' b'xejn ġifieri bla ebda risposta. Għandna soċjetà ostili għat-tfal. Mela okej għandna child care f'xejn, so who cares?
Wara child care bissa jeżisti, jekk inti għandek 14 sena ħatoqgħod iċ-child care le, tittoħroġ titmur x'imkien ma fejn toħroġ titmiss il-but. Jien kelli ġenituri qaluli jien it-tifla kelli waqqafat wara athletics għax ma nistax inħallsilha iktar, jew kelli waqqafulu dak l-isport għax ma niflaħx l-ispejjeż għax il-ħajja għoliet. Dak huwa ġa ta' qalb. Jiena nemmen pereżempju, l-iskejjel fil-weekends għandhom jinfetħu u fejn hemm grounds, eċċetera, jintużaw min-nies. Għalfejn l-iskejjel jingħalqu daqshekk. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Palissa mem ebda użu għal-ground. Daf li għamlu l-iskola sport Iva, fil-ground? imma mhux f'kollha, u naħseb imma fil-weekend as far as I know, ovvjament. La xela. Feraħla kbira. Eżatt. Meta taf li m'għandix il-spazji miftuħa. Eżatt, għall-iskejjel jiena nemmen li għandhom jinfetħu fil-weekends jekk hemm xi ground whatever tal-futbol, tat-tennis, għax m'għandux dak li jkun jikkrieħ jkun hemm xi timetable xi ħaġa online. Tgħid tara jien ħa nikkrieħ mis-sija sas-sata jew mur nilab tennis dik it-tal-iskola x'għandhom whatever tat-tennis. Ġifieri, il-gvern qed iddaħħal anke l-iskola. Forsi tħaddem xi ħadd fil-weekend u jista' juża daw l-iskejjel. Għaliex jekk inti għandek il-premises, ejja nużawhom b'mod sussidjatu. Ġili proponejta din-idea? Uffiċjalment? Uffiċjalment le issa. Diskutejta ma' xi Jew di ħadd. proposta ħirġa biha issa. Ħirġa bija issa. Scoop fuq il-podcast mela. Ejja. Ġifieri, naf li jisiru f'ċertu skejjel, ċertu affarijiet fil-għaxijiet, però sa fejna fien fil-weekends le. Fil-għaxijiet iwa, u ċertu skex, mux skejjel għandhom l-spazju, b'eżempju, aħna m'għandniex spazju l-iskola tagħna, u bl-ammont ta' tfalli għandna, nitħassarra ma xisom tiġiġġa xulxin. Skejjel oħra għandhom iktar spazju, iktar postijiet fejn jimirħu tfal, ġifieri mhux kull skola tista' tagħmel di, imma fejn tista' ikollok introjtu għall-iskola x'le. Għaliex l-iskejjel huma underfunded, ngħiduha kif inhi. Jiġifieri s-surmas biex jagħmel il-kameras irid joqgħod jittallab mad-dipartiment biex jagħmel kameras fil-kuruturi jew biex nixxu linka bħalissa qegħdin blanka tal-printer. Mela rridu morru ngħidu, is-surmas rridu nordnaw, rridu nistennew u nittamaw flena fil-miġja tas-salvazzjoni tagħna. Dawn l-affarijiet, jekk ikun hemm l-iskejjel funded kif suppost, mhux tilħela linka rridu nistennew, għandi oħra lesta sper. Il-Marija taħlina, ġifieri, jew oħra tal-eskola ingħalqet, din hija kienet website li kienet tintuża waqt il-COVID. U ntefqu ħafna flus fija, għalfejn ma tistax tinżamm miftuħa di. Mela għal-affarijiet X'utilità jista' jkollha ma? li dak li jkun jekk ikun dina sar investiment li teachers jagħmlu lessons online u titmur tara. Inti jekk trid titgħallem Italjan, issib lesson ta' Taljan lesta u toqgħod tara. Tista' tuża int li għandek l-età tiegħek, jista' eżatt tifel li qed ma jriflaħx id-dar u jsib xi ħaġa magħmula minn teachers kwalifikati li qegħdin hemm. Jekk aħna investejna fija di u faqna l-flus, għalfejn ma f'daqqa waħda l-armu għalhem. Dik li ma nistax nifhem, jekk inti investejt f'di u ma tħat armija, ħallija hemm għaddejja. Possibbli daqshekk spiża ta' barra naħlejna daqs daw flus. Meta tiġi għall-edukazzjoni dejjem inqamlu. Mela, mor lura għal-mixja tiegħek. Aqbad uħu isu tiegħek tiġrok. Le, dak wara mhux qabel. Ma ħanġiblek stretta. Mela, nej stretta jek joġbok. Dos strettas. Grazzi tal-li t-segwu taħdida tiegħi fl-imkien ma' Sandra Gawċi. Infakkar li għaw numru ta' azjendi li ġimma wara ġimma ikunu ta' sosten għal dan il-podcast u minar lajnuna vitali kruċali tagħhom niżgurakom li il-podcast ma jkunx jista' jagħmel jew jipproduċi dawn it-taħdidiet li qiegħed jipproduċi. Dawn l-azzjendi huma l-ħbib tagħna tal-Browns, il-Maypole li CRM li magħhom għamilt il-dokumentarju dwar l-Unjoni Ewropea. Grazzi wkoll il-ess.com.mt, grazzi wkoll Apex Media, Garmin, eCabs, Kutriko, Stretta, Go, li infakkar jagħmlu True Fiber, fil-fatt aħna nsejħulhom True Fiber Company li il-fiber ma jasax sal-kaxxa mbagħad ibos kif tħobb tajt Kajli. Le, jibqa' dejjem minn ġol kaxxa jidħol sar-ruħ tal-kompjuter tiegħek, il-kompjuter tiegħek janimaħ, il-kompjuter tiegħek iħossu sa fl-aħħar li dan huwa internet ta' vera
u inti bil-paċi kollha tkun tista' tkompli tara il-podcasts kollha li inti tixtieq mingħajr ma jeħel u kuntent kulħadd u jiena kuntent għax kun qed tarani mingħajr ma nkun qiegħed sejjerek. Grazzi il-Go u grazzi wkoll il-Wellbees.empty jekk il-ħajja tiegħek hija pjuttost impenjata bħal mija tiegħi u tixtieq li iwasulek ix-xija id-dar. Patreon.com/John Mallia biex kun parti mill-komunità li qed tagħmel dan kollu possibbli. L-ewwel kont tajt illi ismani guys l-Unjoni Ewropea ma timponix li pereżempju aħna rridu nagħmlu l-abort jew li ndaħlu l-abort jew ma timponix illi ċertu drittijiet tal-LGBTIQ jiġu nfurzati hija speċjal linji gwida. Eżatt, Għalkemm f'ċertu affarijiet timponi ġifieri ħieles pereżempju għalhekk ma stajniex nikkontrollaw pereżempju l-prezzijiet. Kattu għattiġ, Forse nerġa' nikpi ma nafx kif. Dik tajtuha, kompli. Mela. Ejdli. Fejkonna. X'timponi ma timponix, tilef. Sewa, eżatt, l-Unjoni Ewropea inti għad biex għadib ma timponix, għalkemm ċertu affarijiet timponi, ġifieri meta niġu suq ħieles li inti ma tistax tikkontrolla l-prezzijiet, pereżempju, ma stajniex nagħmluha waqt l-inflazzjoni propju għalhekk għax l-Unjoni Ewropea ma tippermettix li inti kollok moviment ħieles dik hija wkoll xi ħaġa oħra l-Unjoni Ewropea biex tħaddan u sa ċertu punt hija impożizzjoni wkoll. Però meta tqis kollox għandek raġun fuq il-biċċa kbira tal-affarijiet, l-Unjoni Ewropea ma tiddettalekx. Inti tħoss li għanda timxi l-emmek l-Unjoni Ewropea li tkun iktar federali? Nifhem, ma tantx jiena favur il-federalizmu, to be honest, dejjem titħalli ċertu saħħa fil-pajis, speċjalment aħna li aħna gżira żgħira bla riżorsi. Ġifieri li kikun iġu taħt Ewropa federalista fejn kulħadd irid jagħmel bil-forsi l-istess. Naħseb aħna bħala gżira ħambatu. Ġifieri dik l-idea ma tantx toġobni u jekk hemm bżonn anke nivvota kontri għaliex bħala gżira kif qegħdin aħna mhux ħangawdu għaliex aħna għandna s-sitwazzjonijiet tagħna, l-affarijiet tagħna li ma nistgħux inqablu ruħna ma' pajjiżi bħal Ġermanja u bħal pajjiżi kbar minna. Ġifieri Ġifieri is-sovranità tal-pajjiż huwa iktar importanti milli nkunu mħadna f'federazzjoni bħalma hija ngħidu l-Istati Uniti pereżempju. Iva, għaliex aħna għandna sitwazzjoni kważi unika, għaliex ma nistgħux aħna gżira żgħira u ma tistax tagħmel again il-one size fits all li tuża l-Unjoni Ewropea. Ġifieri rridu noqogħdu b'sebgħinejn u naraw li l-affarijiet li jkunu qed jiġu diskussi ikun hemm dejjem l-lenti tagħna bħala gżira żgħira fil-Mediterran. Nagħtu iva l-kontribut tagħna mhux għax żgħar ma nagħmlu xejn, però l-affarijiet li joħorġu iridu iżommu f'moħħna li iva aħna gżira żgħira. Jgħodu jgħidulna li neqirdu fejn hemm bżonn. Nażlu l-battalji tagħna, battalji li jgawdi minnhom il-pajjiż kollu mhux grupp stretta żgħar ta' nies ħalli grupp stretta żgħar? Sorry. Lapsu siwa. Damn! Grupp ristret ta' nies. Subconscious marketing. Grupp ristret ta' nies imma li gawdi dejjem il-pajjiż. Imma il-federalizmu mhux assolut. Ġieri naħdu l-Amerika pereżempju, inti l-Amerika u biex forsi naqblu topic li forsi inti familjari minnu, familjari miegħu. Kellek is-sitwazzjoni tal-abort fej overall kien speċ ta' suġġett tema federali, imma mbagħad l-Qorti Kostituzzjonali ddeċidiet isma' di jiddeċidu l-istati għalihom infushom. Inti meta toqrob li l-federalizmu ma jfissirx li il-gvern ċentrali fil-kas tal-Istati Uniti ħajkollu li jett fuq il-gvern lokali b'mod assolut, imma jkun hemm ċertu affarijiet fejn jkun hemm ħafna iktar kooperazzjoni. Fejn taħseb jekk hemm xi postijiet li l-Ewropa tista' tikkoopera iktar? Rigward dak li għandu x'jaqsam naħseb
ma' rule of law għaliex in-nies qed iħossuhom qishom waħedhom dak li għandu x'jaqsam biex niġġieldu dak li għandu il-korruzzjoni. It-temi tal-immigrazzjoni, in-nies iħossuhom etelos għaliex ma jafux fejn ħajħabtu rashom meta qed jaraw dal-ħafna nies f'pajjiżhom, imma il-problema fuq dik imbagħad li l-migrazzjoni li għandna hija migrazzjoni li ġibnija aħna stess għaliex dan nies ma ġewx bid-dajs ma ġew bl-ajruplan bil-permessi b'kollox u qed jitħadmu mill-Maltin u qed jużaw qed jgħixu u jikru mant il-Maltin. Mela, ħana nista' naqbad daw iż-żewġ temi naqbad naqbad ir-rule of law, mbagħad il-qudiem nitkellmu wkoll dwar il-kwistjoni tal-immigrazzjoni li hija fil-verità naħseb jidher li 50% tal-Maltin hija l-preferenza tagħhom meta niġu għall-aktar tema importanti għal din l-elezzjoni. Mela, tagħtu dwar ir-rule of law. Tista' tina spjega enti ta' rule of law għas-semmija li forsi mhumiex daqshekk marfa. Mela, rule of law hija s-saltna ta' dritt, ġifieri kull fuq qudiem il-liġi kulħadd huwa ugwali. Issa, dik hija pratikament il-ġlieda kontra l-korruzzjoni. Issa hekk għandi litteralment studju li ħareġ ġibtu miegħi li għamlu il-Greens tal-Ewropa li l-Ewropa il-korruzzjoni tiswilna 900 u fuqhom biljuni fis-sena. F'Malta l-ilna ikkalkulat li hija over 700 million per year li hija 8.6% tal-GDP. Aw hija kollox għandek il-korruzzjoni. 8.6% tal-GDP. Iva. Min għamlu dak l-istudju? Il-European Greens, jekk trid tħudu. Ġifieri bdaw il-906 billion kien ikkalkulat x'namlu bihom u kien hemm ġifieri ħafna affarijiet ħalli nagħmellek summary malajra xi għamilta għax ma qadx inġib in-notes ta' xejn. Fl-aħħar infetaħ dak il-kien. Il-fetaħ hija l-famuż kopertina di lin, emmi. Ġifieri inti meta għandek dawk it-tip ta' ħela ta' flus tista' tagħmel ħafna affarijiet fosthom tal-ġuħ mid-dinja, edukazzjoni bażika f'46 pajjiż, telimina l-malarja, ilma sigur mad-dinja kollha, tkabbar is-servizzi tas-saħħa biex kull tista' tipprovi kura l kulħadd f'pajjiżi midħul medju u baxx, investiment neċessarju ta' kull sena biex kulħadd ikollu aċċess għall-elettriċità. Ġifieri, u jibqalek once li dan għal kull ħaġa hemm ammont ta' flus, ġifieri, u jibqalek 360 biljun wara li tagħmel dak kollu. Ġifieri, ara kemm qed tiswilna l-korruzzjoni fl-Ewropa din ngħidu. U f'Malta? F'Malta hija 725 miljun dejjem skont dan l-istudju li hija 8.65% tal-GDP. Ġifieri 725 miljun ara kemm tħallas l-edukazzjoni, is-saħħa, ara kemm nagħmlu ħafna affarijiet. Din hija xi ħaġa li trid tinkwetana għaliex dak li jkun jgħidlek hu l-korruzzjoni imma inti meta amur l-isptar wara kemm idhom tistenna l-emerġenza biżejjed int. Ara t-teachers igergru fuq is-sitwazzjoni tagħhom għalfejn magħna dat kaxkir tas-saqajn u għadna ma nafux fejn qegħdin, eċetera. Hemm aħna, ara kemm nagħmlu kieku b'725 miljun, kieku kellna tuhomna ċekkijiet daw, kienu jiġu fuq 1600 fis-sena ekstra kien ikkalkulat, ġifieri mhux 100 l-emmulaw, ara kemm itikiku. Dik hija xi ħaġa li trid tħassibna x'ma jistax ikun inti taħseb biss f'butok u fl-affarijiet li tara b'għajnejk biss, għax tgħid u hija jien joħodli tant fix-xahar u daqshekk. Rutinament il-Kummissjoni Ewropea tagħmel rapport fuq l-istat tar-rule of law għal membri għal pajjiżi li jgħadħaddan. U li sabet għal Malta speċjal hija li qed nagħmlu naqra progress imma mhux sodisfaċenti. Fil-kalkolu tiegħek x'hemm dwar ir-rule of law Malti li huwa l-aktar dajjef, li elementi? L-impunità u nuqqas ta' nissa l-kelma. Oh god, blenkjajt, sorry. Ta' nfurzar, sorry. L-impunità u nuqqas ta' nfurzar across the board f'kullum kienu f'kollox. Dik hija l-iktar żewġ affarijiet li imbagħtu bija. Skużani ma tantx niflaħ, ġifieri naqra fuq waħda ma xorta għandejja. Le,
tinħass pjuttost enerġetika xorta waħda. Eħe. Isu meta tistarti għanti u bat tistarti għan. Iva, ma twaqqafni xinek. X'inhu ma l-konsegwenzi ta' dawn in-nuqqasijiet? Efem, li meta tmur għal servizz ma tinqedix, għaliex xi kultant dak li jkun hemm wara li suppost joffrilek is-servizz mhux qiegħed hemm għal li jaf imma għal min jaf. Rajnija f'dawn li jagħtu il-flus li min suppost il-flus ta' disabled li mhumiex disabled li dik intiħatta minħal in-nies li kellhom bżonn u jenfakru pereżempju bħalissa dan iwaxxar li jfakkar in-nies li jbatu bil-fibromalġja u l-emmi. Dan nies jiena jiġu literalment jikpu għandu jgħidu l-weġat tagħhom u laqas għandhom dritt għal pensjoni biċċit minnhom jgħixu fil-faqar u fil-ġuħ. Da ħadu minħal nies bħal daw li setaw jgħinuhom. Ġifieri bniedem ibati bl-epileptic seizures u bat issibu jisuq it-taxi. Dan dejji hija l-korruzzjoni li minn ma ħaqqux jieħu dak li ma ħaqqux u li minn ħaqqu jibqa' b'xejn. U b'Sandra fil-Parlament Ewropew dis-sitwazzjoni kif ħantejbuha? Ħantejbuha billi l-ewwel ħaġa il-fondi Ewropej naraw li ntefqu kif suppost. Għandna 14 każ aħna qudiem il-Qorti Ewropea ta' misuse ta' funds. Iva, fit-tixà fuq di shift. Ġifieri, dik hija waħda minnhom. Dik il-prosekuzzjoni min ikun qed jagħmilha? L-PPO għaw l-European Public Procureur's Office. Mhux procurer, prosecutor. Ġifieri, inti per eżempju, inti jekk ituk tant flus biex tagħmel triq l-Unjoni Ewropea trid tagħmel it-triq b'ċertu mod. Ġifieri, irid ikellek il-pedestrian area jew bankina, irid ikollok il-bike lane u irid ikollok ovvjament għall-karozzi. Issa jekk inti dik it-triq ma tagħmilx eżatt kif jgħidulok, jgħidu xbin. ħajajdulok li inti ma għamilx triq kif suppost, ifittxuk għalija. U ovvjament tittara li dik oħra, ix-xogħol ittieħ in-nies li kapaċi jagħmluh. Ma nistgħux nibqgħu nagħtu ix-xogħol lill-istess nies li triq jew ma jagħmlu tajjeb, jew jagħmlu ħażin, jew jaqalgħu wara ġimagħtej. Dak huma ħela ta' flus. Dik oħra. Xi ħaġa li naħdem fuqha kieku li jkun iktar fondi milli ju għal ġurnaliżmu investigattiv. Nemmen li l-ġurnaliżmu investigattiv huwa bżonn anke biex iżomm accountable il-politiċi tagħna, inkluża jiena mela le, biex issaħħu id-demokrazija. Jekk għandna ġurnaliżmu investigattiv batut jew persegwitat, mhux se jkollna demokrazija b'saħħitha. Fil-fatt hija waħda mir-rakkomandazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea. Eżatt. Anke meta nġu rule of law. Il-ġurnaliżmu huwa fundamentali li jkollok demokrazija liberali b'saħħitha u sana. U waħda mill-affarijiet li tinnota hija l-istat vera ħażin ta' xandri pubbliku li għadu taħt il-priża essenzjalment tal-partiti politiċi l-antiki. U mbagħad għandek ukoll il-fatt li vera tejjibna xi ftit ngħidu l-ambjent li fih noperaw bħala ġurnalisti, pero skont il-Kummissjoni u jiena naqbelax naħdem fih imkien fej suppost qiegħed jekk qed nippruvaw nilħu dawk l-standards, dawk l-ideali li bdejtajt Tal-Ewropa. Però kompli. Efem, naħseb li. Inti kif ħattejjeb, nixtieq nkun naf, inti fil-Parlament, għada inti l-fis l-adba tal-Parlament ta' Brussell. Min fejn ħatibda? Mela. Nibda billi kif għatlek, naraw li il-fondi jintużaw kif suppost u nemmen li ċertu affarijiet ma jsirux l-intħil politiku li jisir fil-medja. Jina naħseb li wasal iż-żmien li televizjonijiet politiċi li għandna f'Malta jingħalqu fuq il-bażi ta' għaliex mhumiex demokratiċi. Jiena ma naħsibx li daw huma affarijiet li f'pajjiż demokratiku jkollok il-medja tal-partit tiegħek hija xi ħaġa li hija obsolete kompletament. Aħna għadna l-unika pajjiż fl-Ewropa li l-medja, l-partiti għandhom il-medja. Iżda hemm mhux dik tal-iktar ħaġa li tannu ejjani fil-verità. Fil-bidu kienet li għax huma spiex ta' bias u propagandistiċi. Tipo kienet ħaġa li vera ddejjaqni ħafna.
niftakar id-nanna partikolarment, ġifiri minn meta kont fucking tifel. Nanna tiegħi kienet waħda mill-iktar nies bright u taqra u tirraġuna magħha u tiddibatti magħha, kienet fan kollox, kienet great. Però semilix nazzjonalisti, għax il-101 għalla li Edifen Akadami huwa pratikament Ġesu Kristu li reġoġi jammar fostna. Ġiri ma setawx jagħmlu żbalji da għalija. U dik kien ċaġa li kienet fil-bidu taffaxxinani, ma bad kienet tifrustrani u turtani għax da qed ibijaw xi ħaġa lin-nies li huma vulnerabbli. Illi mhijiex hu. U dik turtani, però jiena bħala fil-medja l-iktar li turtani hija l-fatt li daw joperaw b'impunità totali, ġifieri da bejnietom għandhom 60 miljun dejn mal-istat, bej il-vot u l-arms. Mem ebda kumpanija Malta, daw kumpaniji, dawn huma kumpaniji. Ekku, kumpaniji falluti. Kumpaniji falluti. Eżatt, imma għax tal-partiti politiċi jagħmlu lil Madonna jridu. Għaw xi kumpanija falluta tibqa' għaddejja jindik ma nifhimx. U mbagħad għandna kellna r-rapport ta' Defni Karwana Galizja li kien hemm ċertu affarijiet li suppost nagħmlu naħdmu fuqhom dawk l-affarijiet mhux qalulna li kull ma għamilna xi 4 punti minnhom. Ġifieri jekk għandna litteralment għala kart kelma b'kelma x'għandna nagħmlu. Għalfejn mhux qed nagħmluhom dawn l-affarijiet. Ejja naħdmu biex dawk l-affarijiet li ħarġu mir-rapport nagħmluhom. Għaliex inkella kif ħansaħħu rule of law. Inkella tgħid li le ma rridux ir-rule of law Malta, rridu nibqgħu għaddejjin qisna għar-rasna, nagħmlu li rridu fil-ħsieb li aħna liberi. Meta fil-fatt dak mhux libertà, dik hija libertinaġġ. U l-libertinaġġ tkisser il-minu dajjef għaliex m'hemm ħadd jipproteġih. Il-libertà tiegħek tispiċċa fejn tibda ta' ħaddieħor, ma nafx kemm il-darbieta di. U nemmen li jekk ikun hawn ir-regoli, s-saltna ta' dritt, ħajkun hawn iktar protezzjoni u n-nies ħossuhom inqas imbeżza anke biex jitkellmu. X'għodot għandha l-Unjoni Ewropea, però biex tinforza dawn il-miri li għandek inti? Ifhem. Għandek affarijiet bħal l-Olaf li t-ċekja fuq daw l-affarijiet u tkun tista' tirreferi għalihom. Rigward dak li għandu x'jaqsam anka jiena bħal mal-European Greens ikunu nistgħu naħdmu anka bħala partit fuq biex insaħħu iktar ir-rule of law. Kellna pereżempju European Green niftakar sema Delbos Corfield kun joma li kienet ġitaw Malta tiċċekkja x'inhu għaddej u li ħadmet ukoll f'dak li għandu x'jaqsam mar-rapport ta' Defni Karwana Galizja Gwendalyn Delbos Corfield li ġiet ukoll tiċċekkja u tara naqra x'inhu għaddej f'dak li għandu x'jaqsam rule of law Malta. Jiġifieri jeżistu la darba jiċċekkjaw, mela daw jagħmlu rendi kont, jiġu hawnhekk jagħmlu rapport. Ejja. Sar il-rapport, isma' għandkom mandraw, mbagħad xiġri. Dik imbagħad dejjem ovvjament sta għall-gvern li jagħmel jimxi ma' dak ir-rapport. Issa, jekk inti għandek nies li jibżaw imorru kontra il-gvern għaliex huma tal-gvern tagħhom huma wkoll MPs u ma jagħmlux naqra pressure tipo xbin. Mhux aħjar nimxu magħhom dawn l-affarijiet. Ovvja li mhux ħajsiru, għala xuwa l-gvern tagħhom u jaħsbu li jekk jgħidu li ħanimxu ma dawn l-affarijiet inkunu tradituri, eċetera. Però jiena naħseb li jekk inti għandek rapport tal-affarijiet kif għandhom isiru, trid tagħmel iwa pressure fuq il-gvern tiegħek biex dawk l-affarijiet isiru. Għaliex inti li jew tgħidlek ara tirranġa di, hemmhekk inti toqgħod tissuppervja u tagħmilha talbu li u tgħid xi ħallilhom jgħidu dawk laqgħu li tuna l-fondi fl-aħħar tas-sena. Irridu naraw li ikun hemm serjetà, u timxi magħhom u tagħmel iva, pressure tgħidlu dawn l-affarijiet iridu jsiru. Fil-fatt waħda mill-għodot hija dik li qed tgħid inti li ma nafx inti familjari mal-proġett tal-Repower EU tal-Kummissjoni. Smajt bih. Repower EU huwa bażikament wara daw id-daqtej li lajna għal minn ma jafx jista' jkun jaf iktar billi segwi d-dokumentarju li għadni kif għamilt, ma nafx irreklamajtux. Mhix daqshekk intiża fih ħalli ma. Repower EU, li l għandu interessak ħafna għalfejn għax hu jaħdem fuq żewġ bnadi speċa kienet din il-missjoni jew ngħidu din l-inizjattiva biex l-istati membri tal-Unjoni Ewropea wara d-daqtej tal-Covid u tal-Ukrajina jerġgħu jibdew jibnu l-ekonomiji tagħhom. U allura l-Unjoni Ewropea speċa deċidiet li titfa' injection ta' flus fl-ekonomiji. Però mhux sempliċement taqbatu tal-kisma kan bżonn.
żewġ biljuni? Ha, Le. le. Tajlek isma' hija ma titinvestihom one f'digitization u two fil-greening. Sewa, Iva. issa mhux se noqgħod nidħol fil-eżatt daw xi jfissru, però globalment dawk huma l-għanijiet. Però li kien interessanti għalija u jien iltqajt ma' min jagħmel il-monitoraġġ tagħhom daw l-affarijiet għal Malta li wkoll rabtu ċertu Key Performance Index mal-Rule of Law. Veri dawn minkejja li dan huwa pjan ekonomiku, dan huwa dina inizjattiva ekonomika. Però għalulek ukoll biex intik nagħmel da disbursement, Tittamel xogħol. trid tilħaq dawn il-miri. Ma jħallsukx bl-invoices imma jħallsuk meta jiġu jagħmlu rapport u jaraw li inti qed tilħaq dawn l-għanijiet. Li mhux qed Carrot and the stick. Eżatt, naħseb li hija xi ħaġa li taħdem sakemm ma nibqgħux insabtu saqajna u jaqblilna kważi li ma jkollniex ir-rule of law mixtieqa għaliex milli rajt xorta ma lħaqnihomx dal-kriterji. Ġifieri kważi kuntenti nagħtu bis-sieq il-daw flus meta naraw in-dimin ta' x'inhu għaddej minn taħt li huwa kważi iktar kbir u iktar jaqbel il-ċertu nies għax mhux lil żgur ċittadini li ma jkollniex rule of law imma u ma jtunix daw il-fondi għax ma lħaqniex il-miri tal-rule of law imma b'xi mod minn taħt inkunu għaddejjin tajjeb għal ċertu nies mhux għalina. Mela, tieni ħaġa li semmejt l-ewwel kienet l-overpopulation, jew il-match dik il-terminu, eżatt. U fil-fatt ħanidħollok mill-isqaq flok mill-bibta qoddim li hija inti għandek hemm kandidat, fost il-kandidati li mhumiex PNPL, sewa, l-iktar kandidat popolari huwa xi ħadd li huwa jsejħli razzjalist, huwa xi ħadd tal-lemin estrem, huwa xi ħadd li qal nonsense was good at the time. U għal ukoll li ma jiddeq xejn joqtol it-trabi li jkunu disabled. Ġifieri ħajnadda fid-dar tal-Providenza da, alright. Issa, però minkejja daw l-affarijiet kollha li qed ngħidu dwaru, xorta aktar popolari minnek. Għalfejn. Għaliex qed jimxi bl-emozzjonijiet tan-nies, he's riding the wave ta' din l-insofferenza li bħalissa tan-nies lej il-barranin u qed ikollu impattu bi kliem u qed ikun populista. L-aħħar xi nrajt ċertu videos disgrazzjatament jibgħatu għamli fejn jisemmi lin-nies li ċertu nies jintnu li ma jinħasslux li għandhom bżonn deodorant, qed jitkellem ċertu lingwa verament kif tal-poplu li jitkellmu n-nies normali u qed jħalli impatt. Imma n-nies mhux qed jirrealizzaw kemmu perikolus dal-bniedem għaliex jaħsbu li għax ħajvutaw lilu da ħajkeċċi l-barranin kollha millu mal-għada. Ġifieri, kif qed tgħid intu ħajoqtol it-tfal disabled. Mela alright, mela d-dar tal-Providenza nisvojtawha. X'iktar, il-barranin kollha barra mela inti li qed tikri lill-barrani m'għandekx iktar il-min tikri. No problem. Inti li qed tħaddeq il-business tiegħek miexi bil-barranin għax ma sibx Maltin, no problem. ħajkeċċihom lok dal-barra naħseb ħajġib xi trak fi triqek għax hekk naħseb jien jimmaġinaw in-nies għax daqal u inadda fil-barranin xi jagħmel jabbijhom u jwaddabhom fejn il-baħar għax daqal li rid jisparalhom. U ieħor li qiegħed miegħu qal li kull min ikkritikah ħajaqtalu rasu. Milux kienet, kull min mar kontrihom u ħajkritikhom 2 days ago the Times of Malta. Jaqtalu rashom u x'għad ieħor jaf dwar din biċċa ta' xogħol? Ija, Terence Portelli. Li għar Inti tkun tafhom daw l-affarijiet ħalli għallik biex. Għar mill-Rivoluzzjoni Franċiża se jagħmel. Għar mill-Rivoluzzjoni Franċiża. Terence Portelli, Times of Malta, jumej ilu. Ambizzjuża stja. Għar mill-Rivoluzzjoni Franċiża jveri noqtlu l-popolazzjoni kollha ta' Malta. Jekk daw in-nies joġbukom ivvutawlhom u jispiċċaw għalfej qed jirnexxielu jipperswadi iktar minnek. X'inhu jagħmel aħjar fil-logħba tal-persważjoni. U x'tista' tagħmel int biex qed jimxi bl-emozzjonijiet tan-nies u qed jitkellem il-lingwaġġ li jużaw in-nies. Jimxi tipo, per eżempju, l-Indjani kollha jintnu li hija xi ħaġa li jgħidu. Għalfejn tirreżona mal-Maltin, aħna razzisti? Disgrazzjatament iva, mhux kollha meħem sezzjoni kbira ta' nies
li huma hekk, ma nistax ngħid mod ieħor, u hemm sezzjoni ta' nies li mhux għax huma razzisti meta iħossuhom f'gati għaliex ġew literalment bombardjati b'dala montanis f'daqqa. Li f'5 snin iżid 120,000 fil-popolazzjoni huwa xokk. In-nies ħadu huwa xokk. Ġifieri ma tistax tinjora li għawis nies f'dal-pajjiż. Ġifieri il-problema kienet li għal dan nies ma ħsibnilhom xejn. Laħsibna l-infrastruttura, ħsibna l-trasport, ħsibna l-iskela, ħsibna l-isptarijiet. U f'daqqa waħda n-nies bew jaraw madwarhom, nies kompletament differenti minnhom kull fejn jħarsu. Li bdew ħossuhom li jridu jitkellmu bil-fors bl-Ingliż għalkemm meta l-Ingliż ma jafux jużawh. U bdew ħossuhom stranġieri f'pajjiżhom stess. Għala għax mi kienx hemm ħsieb. Li kieku kien hemm ħsieb ma kienx ikun hawn dil-mibeda lej il-barrani, imma l-affarijiet saru bla ħsieb, saru f'daqqa, saru maġla, allura iva hawn ħafna mibeda lej il-barranin u rridu nindirizzawha. Taħseb li huma f'minoranza daw in-nies? Fis-sens l-ewwel mhux li għandu xi numri ta' barra minn hawn. 1%. Għandu per 1%. Għax jiena l-esperjenza tiegħi inħobb nitkellem pereżempju ma' nies li suq it-taxis jew nkun qiegħed x'imkien qed niekollu niltaqa' ma' xi li minn Napoli. Inħobb insaqsi, ma tbiex l-esperjenza tiegħek Malta. L-istra maġġoranza ta' daw in-nies fil-fatt huma kuntenti. Ġifieri ħafna nies ħafna minnhom jgħidulek le, Malta tajba, Malta għaw xogħol, Malta hija ħafna ħjar mill-bassi fondi tal-Islamabad fej kont ngħix, eċetera, eċetera. U mbagħad insaqsi l-mistoqsija li għadni kif saqsejtlek, tħoss li aħna l-Maltin x'inha razzisti magħkom. U it-tweġiba 90% ta' drab, sissa 100% of the time, u nħoss li kienet tweġiba dejjem ġenwina, hija le. Umbat meta nibda nitkellem naqra ikollu aktar ħin u nindaga ftit iktar għax jiena bdedem kurjus u imnieħri kbir mhux ta' xejn. Jibdew jgħidulek l-istejjer ta' pereżempju id-Dubai jew ma nafx x'imkien fl-Emirati. Fej daw għandna annimali jitrattawhom. Ġifieri huma dak relattiv ma' l-esistenza tagħhom id-dar tagħhom. U tu l-esistenza tagħhom in transit sawwek, Malta hija ħafna ħjar. U jħossu li aħna maħniex razzisti, ġieri u ma jħossu li bħala poplu maħniex razzisti, però għajnej għadin fuċċi u tara nies li huma fucking razzisti online. Iva, naħseb imma online ma jistaħsibx li jirrappreżenta kompletament il-pajjiż. Ir-razziżmu huwa frott, il-biża' mid-differenti. Infatti nara nies li jgħidu li kont ngħid kontra l-barranin, immissa għandi girlfriend barranija. U għad nara l-affarijiet differenti, jew mort il-ħom fejem n-nanna. U imnalla jkunu l-barranin kem jitrattawa tajjeb. Ġifieri xi kultant qed nibżgħu minn xi ħaġa għax ma nafux x'inhi. Meta ssir taf x'inhi, mhix daqshekk tal-biża' daqskemm ipinġuwielek, ġifieri kieku jkun hemm iktar dialogu u iktar ma dimżawx minnu differenti. Ir-razzizmu mhux ħanilek neqirduh imma ħannaqsuh. Għax qed nibżgħu minn xi ħaġa għax ma nafux x'inhi. Għax nara bniedem li huwa bil-ġilda skur iktar minn tiegħi nibżgħu minnu. Però meta tkellmu da u ssir tafu, tgħid tara da. Ġifieri ma rridu nkunu meta ssir tafu qed nibżgħu minn xi ħaġa li hija f'moħħna. Għax meta ssir tafu bniedem u tgħixu. Ir-razzizmu jisparixxi. Jirrajta bajnejja ġifieri, rajt nies jiġu jgħiduli jinkont razzista, ma imnalla jkunu pereżempju l-Filippini qed jgħinu l-nanti, jew imnalla jkunu l-Indjani li qed isuqu tal-linja kemm huma nice, u dak l-Afrikan imnalla jqum li fuq is-siġġu x'ħadd il-Malti inqos iqumu, dawn l-affarijiet nisimgħuha, ġifieri meta inti tesperjenzah il-famuż barrani u jkollok l-esperjenza tajba, ifhem, ovvja, jeżistu li huma barranin li huma kriminali, imma meta tara across the board. Mhux kulħadd għandu, imma diki il-biża' billi ma nafx, ġifieri dar razzizmu għafrott il-biża' minn xi ħaġa li ma tafx x'inhi. Kif ikun hemm iktar dialogu. U għax kollha ħafna faqar f'dawk il-popolazzjoni. Iva, u proġett ta' integrazzjoni bis-sens. Kif huwa proġett ta' integrazzjoni bis-sens l-ewwel ma jeżistix. Proġett ta' integrazzjoni li dan nies nintegrawhom, li nitalmu minn għandhom jiena nagħlem ġo skola. Fejn minn 60 pajjiż. Minn 60. Għandi kull kulur, kull forma, kull għamla. U jew jiena fidila minn noxa nisma' minn għandhom x'jagħmlu f'pajjiżhom, x'jieklu, x'iċċelebraw, kif jagħmlu l-affarijiet, kif jara. Ġifieri,
U titgħallem minn għandhom anke tfal jibdew jisimgħu il-Maltin, jisimgħu mis-Serbi, jisimgħu mir-Rumeni, jisimgħu mill-Afrikani. U nieħu gost. Ġifieri għax tarhom. Ġieli smajt xi ħaġa minn dawk il-konverzazzjonijiet li tajt din hija xi ħaġa li vera mhijiex kongruenti mas-soċjetà Maltija. Ifhem, pereżempju, ċertu soċjetajiet li huma omofobi kbar. U jiena fatt nispiċċa niġġieled magħhom għax ara dejjem bil-brazzuletta, din hija l-brazzuletta tar-rainbow tal-LGBTQI, ħalli jekk ikolli xi student li huwa parti minn dil-komunità jaf li jiena I'm an ally and I'm ngħidu safe miegħi. Mhux ħan daka. It-tfal jinnutawa u jaraw l-unika ħaġa li nilbes ġifieri xi ma nilbes xejn qasar. Tikkutak imma ġifieri dik waħda minnhom. Il-fatt li ċertu komunitajiet kif ħarsu lejn il-mara. Jiena li l-maġġoranza tagħna teachers huma nisa. ċertu komunitajiet il-mara hija xejn, ma teżistix. Invisibbli, tista' tajjat miegħu da literalment he sees right through you. Għax fil-mod tiegħu kif il-mara ma teżistix. Ġifieri dik hija challenge għalina u kollha aħna dat challenges ħadd ma preparana għalija u rridu nitalmu dak il-ħin on the spot. Aħna wkoll ġejna overwhelmed bħala għalliema għaliex ġejna minn pajjiżi minn kull naħa tad-dinja. Nibda ngħidlut mill-Korea ġejta u kif sib tal-Malta għandi tifel Korean u jibdew u minn Brażil u mill-Kolumbja. Ħalli ħadd ma preparani għal dawn l-affarijiet. Ġifieri aħna teachers will live qed ngħixuha day by day din l-isfida, mhix sfida faċli. Dwar daw il-kulturi kollha dan huwa biex qed naħseb tagħmel analiżi pjuttost preċiża anke għax esperjenza u int naħseb għandek front row seat għalija peress li qiegħda fl-iskejjel u fl-iskejjel qed tajt 60 minn 60 pajjiż differenti għal tara kulturi. X'għandu jagħmel il-gvern, speċ ta' hemm min jgħidlek isma' il-gvern għandu jipprovdi xi tip ta' fakultà fej min jidħol fil-pajjiż jgħaddi qisu minn dan il-proċess bħalma jgħaddu l-Amerikani meta inti tidħol l-Amerika le, titgħallem l-innu tal-Amerika, tagħmel il-Pledge of Allegiance, titgħallem naf il-presidenti minn kienu, eċetera, eċetera. Għandna nagħmlu dan it-tip ta' programm fejn inti dħalt Malta. Titgħallem forsi l-istorja ta' Malta, il-lingwa forsi, u anke forsi x'inhu l-kuntratt soċjali li inti ma tistax tkun omofobiku spex, mhix ħaġa li hija aċċettabbli. Taħseb li hemm bżonn xi tip ta' programm bħal da? Ifhem, nemmen li iva li hemm bżonn li jkun hemm programm ta' integrazzjoni għaliex jekk inti ġej minn pajjiż li huwa kompletament jew differenti ħafna minn tagħna. Dak li jkun irid ikun jaf għal xi ġdieħel. Jiena naħseb li huma wkoll jagħmlu r-research tagħhom. Pereżempju fl-iskejjel għandek l-induction courses għall-lingwi. Ġifieri da meta jidħol xi ħadd ġej minn barra u ma jafx l-Angliż u l-Malti, għandu kors ta' xar ġimgħat jitgħallem l-Ingliż u l-Malti qabel ma jwadbuh fil-mainstream, ġifieri fil-klassi. Biex inti dak li jkun ma waqax mis-sema qas jifhem xejn. Issa jkellek tfal li jitgħallmu, kellek tfal jibqgħu lek ċassi immaġina jiena nitgħallem it-Taljan, jkelli tifla li qabdet il-Malti u qas l-Ingliż, ġifieri hija struggle ukoll. U ġifieri daw idaħluhom any time of the year li hija xi ħaġa li lilna t-teachers taħraqna ħafna għax inti filli għandek klassi wasal f'ċertu post fis-syllabus u taqgħda ara biss ġiet teacher ġiet tifl oħra. All right. Dik hija xi ħaġa li dejjem naraw ma' wiċċna. Nifhem l-Unjoni ħatħalli speċa f'isem il-pajjiż u għax jekk aħna għandna ħafna nies qed jemigraw jiġu għandna biex jaħdmu, imbagħad għandek pajjiżi bħal l-Italja li bil-maqlub in-nies qed jaħarbu u qed jisvojtawlhom l-irħula. Ġifieri ma tistax timponija essaġġ bħala l-Unjoni, però jista' jkun hemm. Dawk huma żewġ problemi differenti għax Italjani peress li huma ċittadini tal-Ewropa, dawk jistgħu jmorru fejn jridu, dawk għandhom free love movement totali. Iva, ifhem tista' tikkontrolla li dak li ġej jaħdem fl-EU kollu l-ewwel ħaġa xogħol. Mhux ġejja bħala human trafficking.
U li għandu post fej joqgħod li huwa dinjitus, ħalli żgur ma nsibuhom f'xi garax taħt l-art. U li ħajkun imħallas kif suppost dik iwa tista' tikkontrollhom mela le u nimxu minn hemm. Jekk dak naħdmu biex ikun kontroll fuq dawn l-affarijiet għaliex għandek il-biċċa tal-human trafficking li timxi fuq hekk. Mela, issa il-mistoqsija perrenni u fundamentali. Sandra Gawci fl-Unjoni Ewropea, fil-Parlament tal-Unjoni Ewropea, kif se tibda tindirizza dawn il-problemi li għadna kif għamilna 20 minuta. Mela. Ninvestigaw. Mela, l-ewwel ħaġa, jiena diġà illi nitkellem ukoll li ikollna living wage mhux hawn Malta biss imma across the EU, hawn Malta għandna il-minimum wage f'pajjiżi oħra mhux kull pajjiż għandu il-minimum wage tiegħu u nemmen li across the board irid ikollna minimum wage u anzi living wage li inti bija tista' tgħix b'mod dinjitus. U dik hija waħda xi ħaġa mill-affarijiet li naħdem fuqha anke bħala Green Europe dik hija waħda fil-manifest elettorali tagħna, ġifieri ma kunx qed naħdem waħdi dak ma jkoll il-partit warajja biex din il-proposta impoġġuha biex ikkun tista' issir bħala xi ħaġa fl-EU. Ġifieri inti tajt minimum wage biex dawn in-nies li qed jiġu Malta ikollhom eżistenza dinjetuża ma jispiċċawx joqgħdu sanka aħna l-Maltin li qegħdin hawn. Però nitkellmu naqra fuq din il-problema partikolari għax niftakru dal-kapitlu nfetaħ b'Norman l-ewwel xirja tal-overpopulation, eċetera. Di kif ħan immitigawa, dak li interessani, il-Greens. Għax hija ovvjament hija l-iktar ħaġa li l-Maltin jinteresshom dwarha. Allura bħala mexejja tal-Greens nixtieq nifhem il-pjan l-istrateġija tiegħek la darba tidħol fil-Parlament Ewropew se tkun biex tindirizza din il-ħaġa li hija preokkupazzjoni kbira għalina. Efhem, jiena naħseb li jekk daw in-nies inħallsuhom daqs il-Maltin ma jġibuhomx daqshekk għaliex ħafna minnhom iġibuhom hawn Malta biex iħallsuhom inqas mill-Maltin. Mela jekk inti għall-istess xogħol qed tħallas bl-istess paga, qed tneħħi dak l-element ta' abbuż li huwa pratikament is-sinsla ta' għalfejn qed jiġibuhom hawn biex iħallsu inqas. U allura qed taqta' milli ikunaw iktar nies li qed jiġu sfruttati u li qed jinġibu għaw biex jiġu sfruttati. Għax hekk inti qed tħallas Malti u barrani l-istess paga, probabbli ħatażel il-Malti. Inti għażilt il-barrani għaliex qed tħallsu nqas mill-Malti. Mela jekk inti ħanġalek il-barrani itħallsu daqs il-Malti, mela min ħajgwadanja? Mela ħannaqsu l-isfruttar tal-barranin, għax il-barranin ħafna minnhom inġibuhom biex nisfruttawhom u jintużaw pagi baxxi, infatti terz minnhom għas iħallsu it-taxxa daqs kemm għandhom pagi baxxi. Mela inti ħateleva. Ċekkja waħda. Ċekkja iva. Dik ħaġa li biżmien inbidlet. Ma nafx hekk dak, għalhekk l-aħħar li rajt issa forsi dak. Mela inti trid taqta' minn dik, mela jekk inti iġġibhom minn daqs. Mela, jekk jiena da u da, mela nażel da. Però naħseb li xorta wis xogħlijiet f'dal punt. Fis-sens li l-ekonomija tagħna hija tant qabdet l-ekonomija illi xorta m'hawnx biżejjed nies. Fis-sens anke jekk tħallas. Wan mhux qed nimmaġna li jkun hawn flotta daqshekk kbira da daw li pereżempju jagħmlu deliveries ta' Maltin. Ma nafx minn huma żgħat daw il-Maltin. Iva, jista' jkunu żgħażagħ. Jista' jkunu żgħażagħ b'daw il-summer jobs, ma nafx. Ġifieri diġà għandek dik il-problema li sempliċement m'hawnx biżejjed nies biex jagħmlu dawn ix-xogħlijiet. Dik ukoll għax tinsix għandna nuqqas ta' rati ta' twelid. Ġifieri jekk inti ir-rati ta' twelid huma li huma baxxi, b'xi mod trid timporta n-nies. Għax isa s-soluzzjoni li qed tipproponi inti hija li ejja ħallsu l-Maltin il-barra l-istess xogħol l-istess paga. Irrelevanti li ħanollu l-pagi ta' nies li jagħmlu labor li huwa unskilled. Ħanollu dawk il-pagi. Sewa. Sabiex il-Malti tkun attrajenti għalih, inti, speċa dik hija l-end game li qed tifhem. Ħalli il-Malti jidħol dawk ix-xogħlijiet. U b'konsegwenza ma jkollniex għalfej ikollna daw il-barranin kollha, jonqsu l-barranin effettivament
fis-somma tiegħek, qed nifhem sew? Tallem, Iva, mux ħan garantilek li ħajiet il-qoxi ammon kbir, pero tallem. Għalix l-iskop li inġabu il-ħaddima barranin u li nħalsu inqas. Mela jekk inti qed tara qed tagħti l-istess paga, l-istess ħlas għall-istess xogħol, dak li jkun ħajitħajjar. Jekk inti Malti tgħidlu ara waiter 9 euros sija milli 4 jew 5. Jitħajjar jagħmlu x-xogħol part-time, imma jekk inti ħadejdlu for illum għandna kafe u qas-pasta, ġifieri dak li jkun jaqasħaq il-ħin għaliex fl-aħħar mill-aħħar qas il-Malti ma jrid jiġi sfruttat b'dawk il-pagi, aħna kellna flooding ta' barranin biex nippruvaw ngħinu il-ċertu businesses ħalli dak li jaħdmu kemm jista' jkun bl-inqas ħlas. Però il-problema li qed insib din is-soluzzjoni u forsi inti qed issejjesa jew torbota ma' soluzzjonijiet oħrajn nistaħlik tespandi. Però s'issa hemm żewġ problemi primari. L-ewwel waħda hija illi ma naħsibx li biżejjed Maltin biex il-labor market naqduh tiġa li jem fil-labor market. Tisix li bħalissa qegħdin bil-inqas rata ta' nies mhux impjegati probabli fil-istorja ta' pajjiżna. Ġifieri l-Maltin xogħol għandhom. Sewa, ġifieri x'inhu l-inċentiv li jiena pereżempju klerk taħt l-air condition qed naqla paga deċenti immur noqgħod nissogra ħajti fuq il-mutur biex inwassallek it-teriyaki. Allora għandek diġà dik m'hemmx incentive structure, one. U two, mbagħad għandek il-problema l-oħra li inti jekk jonqsu il-volum ta' nies li huma third country nationals, jekk jonqos dak in-numru, jikkollassa ġifieri is-suq tal-kirjiet jimplodi, Ġifieri llum konna qed nagħmlu naqra riċerka kemm kienu 74%. Il-kirjiet li għandna f'dal pajjiż, ismaħħa ta' di. Il-kirjiet li għandna f'dal pajjiż 74% huma third country nationals. Eżatt, daħaj neħħihom l-ewwel issa, ġifieri kif Alla ħares kieku ma nneħħu third country nationals bis-suq Malti. Jimplodi is-suq tal-kirjiet, jimplodu l-lonijiet, daw letteralment qegħdin hemmhekk iżommulna l-ekonomija. Eżatt. Bħalissa l-ekonomija tisserraħ fuqhom, ġifieri jekk irridu li kollhom qed jiġru. Jekk Ikun irridu. afford post. On the bright side. Bro, ma nafx speċa ġungla ta' jkun hawn. Dik il-ħaġa tiġri teffordja post purament għax ikun hawn fucking zombie apocalypse. Ekku, issa, irridu naraw imma kemm ħanibqgħu għaddejjin b'dal-mudell ekonomiku li nippumpjaw in-nies ġodda l-pajjiż. Issa, irridu mudell ekonomiku li huwa sostenibbli. Issa, ħanibqgħu nibnu it-torrijiet, ħanibqgħu nibnu infinitum għalilna għandna l-100 sena bini. ħanibqgħu nibnu l-hotels, kemm ħanippakjaw nies ġa l-istrina gżira. Ok, għandek il-flus deħlim mill-kirjiet, pero il-kwalità tal-ħajja tiegħek. Kemm issagrifikajt minna l-famużi flus? Kemm lesti nibqgħu nissagrifikaw biex ikollni iktar hotels, iktar turisti? X'turisti qed jiġu? Kemm qed jonfqu għaw Malta? Meta tagħmel checks and balances, daw qed iħallu iktar flus jew qed iħallu iktar żibel u dranaġġ u qed jiġuna iktar għoljin f'dak li għandu x'jaqsam bħala kwalità tal-ħajja milli qed iħallu għaw. Ġifieri, irridu nażlu fejn ħanaqtaw lajn. Issa jew nibqgħu għaddejn kif aħna tralla l-lira bħal dik l-istorja tal-grillu tan-nemla. Jew inkella nagħmlu break x'imkien u nidru popolari u naraw ngħidu le għandna bżonn moratorja fuq il-bini għoli u għandna bżonn u nibnu il-hotels. Għaliex Malta daqshekk hemm bżonn turisti. Din hija xi ħaġa li qed jagħmlu l-pajjiżi barra. Barra qed jagħmlu naqsu l-ammont ta' turisti biex iżommu l-kwalità tal-ħajja tagħhom. U l-post tagħmlu esklusiv, inti tagħmlu esklusiv bħal Venezja pereżempju jħallsu taxxa biex tidħol. Tagħmlu esklusiv għaliex tagħmlu looking forward li bniedem jidħol fih mhux kulħadd jidħolhaw, pereżempju Kemuna rvinajnija, Kemuna m'għandu jinbina l-ebda hotel ħallu għala salvaġġa kif inhi mhux dawk il-kioskijiet dak l-istorbi dik il-ħamallaġni nies fuq xulxin, pineapple kummedji, le. Hemm bżonn li hemmhekk ikun hemm
capping ta' turisti iħalsu jekk hemm flok 10 jħallsu 20 iwa jħallsuhom biex imorru hemm jekk ma jqogħdux fuq xulxin ishom. Irridu nagħtu preġju lil pajjiż mhux jisnet nimlew il-mejda tal-buffet biex tkun esklusiv u tixbed ċertu turisti li jħallsu, trid tkun esklusiv mhux kulħadd jiġi hawn jekk Ibiza tagħmel ċertu affarijiet biex inaqsu n-nies, aħna nagħmlu l-oppost biex in-nies iġibuhom iktar hawn. X'jiġifieri jiġu nisaw Malta tfal żgħar biex jiskru għax jgħidulok hawn Malta ma' l-ebda kontroll. Dik il-fama li rridu nieħdu mhux ovvja mbagħad jiġu t-turisti li fl-ixkol il ma jaqsmuh bej erba', dik il-kwalità tan-nies. Mela, ħanala din l-istazzjoni hawnhekk. Biżjed minn 20 sena esperjenza ISS joffru għażla kbira ta' dwal plug-in switchijiet u aċċessorji elettriċi ta' kwalità. Li jenuni nsib dak kolli għandi bżonn għal dari u għal familti, żuruhom ġewwa x-showroom tagħhom l-imrieħel jew nkella fuq ess.com.mt. Li nixtieq nagħmel żewġ punti ta' kjarifika. L-ewwel net dak il-pjan li kont titħadded dwaru tal-digitization tal-greening mhuwiex preċiżament ir-Repower EU Plan. Ir-Repower EU Plan qiegħda fih dan pjan ieħor li jsejjaħ the Recovery and Resilience Facility. The RFF is crucial for implementing the Repower EU Plan. Ġifieri, id-digitization u l-greening huma parti minn l-RRF, ħadd ma jiftakar xejn minn dalijiet, ngħid ħankompli bil-parti li miss. Mela, Terence Portelli, x'rid tgħidli dwaru? Dali ħajmassakrana. Tibtu? Emmu. Mela, we will round you up, you traitors, and we will hand you over to your enemy without the slightest doubts. Terence Portelli wrote to tistaw d-doqu li naf is-silta ta' Braveheart waqt li qed naqra di. Adding that it would be the greatest mass act of Arnimus in human history. Arminius? Arminius x'kien? Jinnaf. ċeċi Ġermaniż, Arminius was a Germanic chieftain famous in history for having wiped out 3 Roman legions. Wow. Iktar Game of Thrones, naħseb mill Braveheart. Jara kartuża. Nista' nara minnu da Terence. Stiednu għaw, ħajja talek rasek. Għaw nara xeħlew. Bajdix daqshekk aggressiv imma. Anka ċiwawa sidru żgħar imma jagħmlu ħafna storbi. Shots fired. Mela. Green Deal. Mela, ismari, ħanaddi naqra l-Green Deal miegħek. Alright, inti sejjaħtila the biggest achievement not only for the EU but also the world. F'waħda mill-isqari tiegħek kun kunna għalfejn taħseb dan. U mbagħad ħanaddu għall-mistoqsijiet tal-Patreons. Ma zaqqi. Beżawk il-Patreons. Għalfej. Just xiex, ħatajt kontra Patreons. Dawk u apparti mill-voter base jak intu, right? Votakom, xara bibżobbi. Fucking Patreons. Bro, il-Patreons huma. Għandi dani ta' zimel etnali għaw, madonna, dani ta' zimel. La, xuskużi, tara. Ma għajdon li tħobbu mejja. Ma xovja li nħobbu, ħat nħobb. Mela. Green Deal, mela, għattela, inti sejjaħtela l-ikbar the biggest achievement not only of the EU, but also of the world. Iva, li xed jipproponi affarijiet ambizjużi, dak li għandu x'jaqsam għall-ambjent. Issa, jew noqogħdu nkaxkru saqajna u l-ambjent jisu xi ħaġa li ma teżistix. Jew inkella naraw x'nistgħu nagħmlu biex nieħdu ħsieb l-ambjent u il-Green Deal huwa the guiding light biex nieħdu ħsieb id-dinja. Aħna bħala Ewropa rridu nkunu leading f'dak li għandu x'jaqsam ma' green politics. U imnalla kienu il-Greens li proponu dak issa min ma forsi jara naqra too much, etc. Pero taħseb li kien hemm affarijiet li kienu too much? Jiena personali le. Pero taqra l-noti? Ma naqra, għasat nara palissa. Jiena naħseb le, naħseb imma li
bħala pajjiż għadna ħallu għall-aħħar kaxkru saqajna mbagħad l-affarijiet nimpinġuhom li jara ġiet il-Fit for 55, jara issa rridu naraw l-emissions tal-ajruplani u l-qoddim ġejja wkoll ta' textiles biex naraw kif Per eżempju, fuq l-emissions tal-aeroplani, fuq l-emissions tal-maritime, ovvjament huma dawn ma xaħat li affarijiet li ħaj jimpattaw l-ekonomija tagħna b'mod pjuttost serju. Sejjer tajjeb. Ifem, sissa tal-maritime li bdi f'jannar ma rajniex dal-impatt enormi li għadu jibbeżawna bija. Inkluża jibdejt nibżaw koll iva għaliex ma rajx preparazzjoni minnaħa tal-gvern għal din il-bidla. Isu daġit l-ewwel ta' jannar ara mill-lum ħajibdew jinbidlu l-affarijiet, ma dal-affarijiet ilhom għaddejjin l-lom ġejjin. Għallu li sħabi għanka minn 90 silhom jipreparaw jaħsbu għalija dil-ħaġa. Ġifieri inti meta jkollok bidla tipprepara minn qabel. U tipprepara n-nies minn qabel, jekk hemm bżonn tagħmel retraining mela le, ħalli aħna nevolvu. Saqsi nista' birżebbuġa jekk jieħdux pjaċir li jidħlulhom vapuri li ma jħarmġux daqskemm qabel. Mela le, ġifieri aħna rridu l-affarijiet naħsbulhom minn qabel li hija marda ta' Malta li. X'kienet il-biża fuq il-tariffi pereżempju, għax anke kontrajt il-kassola jitkellem fuqha. Ifhem, dik kienet biża li ħajolew il-prezzijiet ta' barra minn hawn, eċetera, ma tinti toqgħod tagħmel affarijiet fuq containers, eċetera, kemm jiġu ftit, ġifieri. Jiena personali bżajt li forsi ikun hemm xi li jitilfu xi xogħlijiet, però milli qalu li mhux daqskemm ħsibt. Pero xortem ħafna merta għaddejja li biex ikellmu li jisomet jikxfulok il-PIN number tal-bank, imma jiena nemmen li biex il-bidliet isiru sew, irridu jisiru biħsieb u jippreparaw għalina. Daw ma mux fil-ħodu u għadbujilna fuqna, dik kienu jafu li xini ġejja, pero meta tibat nisajjenin u ma jispiegawlok l-affarijiet xinu ma ġejjin, u bat Tista' tispjegalna inti il-bidliet fundamentali li kif ħat impattana. L-affarijiet negativi da dejjem hemm, meta inti ħajkollok tagħmel responsabiltajiet bħal greening, dejjem ħajkun hemm setta responsabiltajiet ġodda, ħajkun hemm burdens ġodda x'inġaru. X'inhu ma dawk il-burdens? Ifhem, il-burdens li jekk inti ħad ikkompeti ma' pajjiżi pereżempju bħal l-Eġittu li m'għandhomx daw l-impożizzjonijiet, allura dak li jkun jgħidlek jaqbel li immur l-Eġittu milli niġi hawn Malta. Però inti għalhekk jgħidula 55 għax l-ammont ta' kemm jgħidula tħammeġ l-arja, ġifieri. X'inhi di 55? 55 hija il-55 u x'ġifieri? Sa fej tasal biex ma tħammitx l-arja bħala emissions, xi forma ta' kalkulu. 55 hija xi metrika ġifieri. Iva. The European Climate Law makes reaching the EU's climate goal of reducing EU emissions by at least 55%. Okay. Ġifieri l-lan huwa li naqsu l-emissjonijiet by 55% sa l-2030. Allura inti qed ikollok vapuri li qed jiġu għaw Malta li ma jħamġux daqs kemm kienu qabel issa. Tista' timpatta f'ċertu mod għaliex dak li kun jgħidlek ma jaqbillix iktar immur Malta għax irid inħalli l-vapuri kif inhuma, jew inkella you lead the way u tgħid ħa nipprova nirranġa u nbiddel l-affarijiet. Imma spjegana għax di mhijiex forsi daqshekk ovvja nies biex ħafna mill-vapuri li jiġu Malta ma jiġux Malta biex jifqu Malta, jiġu Malta in transit. Sawa, issa huma jiġu Malta in transit biex jiġu serviced għal raġunijiet varji. Issa, li qed jiġri huwa li flok uħud minn dawk il-vapuri jifqu Malta, imorru portijiet oħrajn. L-Eġittu, l-Alġerija, eċetera. Fejn m'hemmx dawn l-istringenzi. Sewa. Ġifieri dik kienet xi ħaġa li kienet maħsuba issa. Milli jidher m'effettwatniex ħażin daqskemm sibna u allura ma morniex daqshekk żmerġ daqskemm dejna naħsbu għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-vapuri li qed jiġu għaw Malta huma idoni u ma jħamġux daqskemm dak. U ovvjament jiggwadanjaw in-nies ta' birżebbuġa li biżejjed imsalbin b'ħafna affarijiet li diġà jħamġulhom l-arja, eċetera. So għaliex m'għandniex naħdmu għal dawk l-affarijiet, ħanibqgħu dejjem naġnu naħafru fl-affarijiet li huma li jħamġu. Mela, Julian tella xi artiklu, l-artiklu huwa
Jekk forsi tista' tina laqa kontest. Minn Times of Malta, rapport fuq x'kienet jintqal dwar din ix-shipping tax waqt il-budget debate Qabel ma li daħlet. għaddiet. Eżatt, Okay. Speaking during the budget debate. He said causing the Maltese facility to potentially lose hundreds of millions of euros a year in cocaine. Cocaine's a ċajta. Mux vera. Ma nafx. Da meta kien id-date? Date li meta? 21 November. Issa li qegħdin f'Mejju. Kemm sar minn da? At the same time, the shipping companies were raising charges to ferry containers to Malta, mostly through feeder services. Consumers would end up having to pay an additional 10.8 million euros. Ma speċa astratta, kien numru astrat ħafna. Minn fejn ġabu, kif ġabu. Kemm fil-realtà sar għax diġà għaddew 6 xhur, ġifieri. Mela, tista' għandek options hawnhekk, għandek l-options. Jew toħroġ iċċempel il-Castello sib il-numru tiegħu għajdu isma' blow. Għandi n-numru tiegħu. Għandha n-numru tiegħu. Jekk tiżimpijulu. Isma' blow, kif bqajna fuq għadi. Tu forsi hemm xi stqarrija ta' xi Malta Maritime Union inkazzati b'dak li qed jiġri Foundation. Jiena nitkellem anke mal-ħaddiema tema għandi fan club sieħemek. Jiġifieri ma kienx hemm dak il-gerfix li ħsibt li ħajkun hemm għax darba anke saqsejt il-David Aġus għax l-HR temmek. David Aġus huwa l-HR temmek? Iva. David Aġus l-ex whip tal-nazzjonalisti for the Iva, u l-ħireġ għal-MP, jeħe. U saqsejt. Xidrilek minn David Aġus? Nice boy. Next question. All right, man, nistaw nkomplu fuq. As blend She called him a fucking boy. All right. Forsi ħada komplimentu, irida tażżajn naf, ilu hemm minn żmien in-nanna kemm ilu hemm Madonna. Ma he's nice, ta. Okay, Sandra Gauci, gloves off. Mela, ma jekk isib xi tip ta' stqarrija li tispjegalna jekk kellix impatt. Le, mhux ħassi. Ifhem għadna L-aħħar li sibt huwa minn Jannar fejn il-Malta Maritime Forum per eżempju kienu qed jaqilgħu it-tamal kemm lill-gvern u kemm l-oppożizzjoni biex ma jippolitiġizzawx new climate tax on shipping. Però minn wara hekk m'hawn xejn fuq il-Google li qed jgħid li għandna xi kollass fis-settur marittimu. Okay. All right. Ma ħaġoħra li il-Green Deal perturbat l-nisbija kienet, per esempio, affarijiet bħal tnaqqis tal-pestiċida. Fil-fatt rajna ħafna protesti tal-bdiewa, eccetera. Xi tħoss dwar dawk il-protesti, speċa ġustifikati? Ifhem. Huma ġustifikati sa ċertu punt għaliex il-bdiewa ma ġewx protetti mill-prodotti li bdew ġejjin minn barra mill-EU. Ġifieri hemmhekk li EU ma għamlitx deals sew ma l-affarijiet li jiġu minn pajjiżi fejn m'hemmx daw il-kontrolli li għandu. Il-ok stajjeb. Mela irid noqgħod inkejjel kollox biċ-ċentimetri u bil-millimetri u dik ma nużaħħiex u dik ma nużaħħiex. U mbagħad iġibu il-frott jew il-ħaxix minn barra mill-EU u jkun irħas u m'hemmx kull ebda kontrolli fuqu. Dik kienet l-iktar ħaġa. Bekk inkorretta naħseb. Jiddirli. U hawnhekk ħajkolli interpella l-ġajel hawnhekk qiegħda fostna jew. Mela, jina jidirli, għax tkellet maċaħat li jaħdem fid-DG Sante, li huwa il-DG li juħsib il-kontroll tal-ikel. U saqsejtu naqra fuq dil-bicċa xogħol tal-bdiewa. Issa, apparentament, inti jekk per importa il-banana mill-Uruguay,
xorta il-banana bil-Uruguay, xorta tikolla il-limiti fuq, per eżempju, kemm isibu daw il-partiċelli fl-ikel. Bl-istess, ġifieri, xorta il-standards tal-importazzjoni huma l-istess. Li ġani naħseb li d-differenza bejn l-Ewropa u territorji oħrajn huwa probabbli il-labor kemm urħis. Jista' jkun ukoll. Ġifieri, imma dwar dak li għandu x'jaqsam Malta, milli jidher il-bdiewa li tkellimt magħhom almenu jeħtieġu iktar għajnuna teknika dwar dak li għandu x'jaqsam bħala għajnuna jisu xjentifika għaliex jemnu li mhux qed ikollhom biżżejjed ukoll il-problema ta' New Water li qed iħossu li mhux qed jiġi ġestit sew in New Water u li hemm nuqqas tiegħu Malta diġà r-riżorsa tal-ilma hija riżorsa skarsa ħafna u nemmen li mhux qed tittieħed bis-serjetà u il-fatt li in-New Water hawn Malta. X'inhu New Water? In-New Water huwa l-ilma pur nadif li jittieħed minn taħt l-art, ikun pratikament bla ebda. Li ġej mill-water table Iva. Dak jidir li kważi ma naxejle minnu. Ma ma tantx baqa, ġifieri irridu nieħdu ħsiebu għaliex tant ilna nippumpjaw u nagħmlu. Ġifieri li rridu nieħdu ħsieb ftit li baqa. Għaliex aħna meta naslu fl-aħħar ta' triq ngħidu jara ħanaqgħu l-isfel. U mbagħad nabdew naħsbu s-soluzzjonijiet ma qatt ma naħsbu minn qabel li dik hija xi ħaġa li tirritani ħafna. Mela affarijiet bħal Green Deal urtaw ħafna l-bdiewa rajni. Iva. Konsegwentament, hemmhekk il-lemin reġa' rebaħ iktar nies li ġejjin fil-verità dawn mill-klassi tal-ħaddiem. Ġifieri ma nistax nimmaġna arketipa iktar simboliku tal-klassi tal-ħaddiem bil-bidwi. Ekku. Anka meta nitkellem per eżempju għan nies li huma urtati fuq l-influss kbir ta' barranin, huma mill-klassi tal-ħaddiem. Isu għaddej minn dan iż-żmien fej ix-xelluk li suppost huwa id-dar naturali tal-ħaddiem, speċa storikament għalhekk inħaraq ix-xelluk. Ekku. Isu qed ibbiedhom. Isu mhux qed jifhem il-ħaddiem x'jeħtieġ u jew x'inhu l-aspirazzjonijiet tal-ħaddiem u konsegwentament il-lemin qed jgħid naħna. Ejjew għandi tfal tiegħi. Għax mhux qed fejn tifalli x-xelluk. Għax mhux qed jifhem eżatt minnu dal-ħaddiem. Xi bżonnijiet għandu. U dik hija l-problema, l-ewwel iridu naraw minnu dal-ħaddiem. Il-famuż ħaddiem ma' żmien inbidel, evolva. Ġifieri mhux ġast il-ħaddiem li qed jagħmel xogħol manwali jew xogħol unskilled biss, imma għandek sezzjoni ta' ħaddiema li qed jagħmlu xogħol anke xi kultant professjonali li għandu ċertu skills li qed iħossuhom li huma imwarba u għalhekk li qed isibu rifuġju disgrazzjatament fil-far right għaliex qed iħossu li bil-mod kif qed jitkellmu huma qed jolqtu il-punti tagħhom u dik hija xi ħaġa inkwetanti. Forsi hija xi ħaġa hija mod forsi faċli. Xir tibidder ix-xelluk fin-narrattiva tiegħu biex jerġa' jreġġa' lura, lura lil-nies li suppost. Irid imur lura l-eru minn fejn bida għaliex li titbiet mill-eru minn fejn bdejt hija the beginning of the end. U naħseb li x-xelluk tbiet mill-eru tiegħu ta' ħaddiem għaliex forsi ġie iktar forsi filosofiku x'ħaseb li ħajattira nies mill-lemin. Meta inti fl-aħħar mill-aħħar tkun iktar down to earth, timxi eżatt ma' x'għandu bżonn il-ħaddiem u titkellem mal-ħaddiem, mhux titkellem għal ħaddiem imma miegħu. U meta titkellem miegħu timxi minn hemm u timxi l-proposti tiegħu minn hemm. Tħoss ġifieri li x-xelluk isu emigra lejn l-akkademja. Anka jew lejn triki filosofiċi tal-intelligenzja jgħidula. Divorzjat mir-realtà. Imma u hemm bżonn li nerġgħu mmorru lura għal dawk l-eru minn fejn bida x-xelluk. Dik jiena dejjem hekk naħseb li meta xi ħaġa qed tmur ħażin nibdew minn fejn bdejna. U nimxu minn hemm u nerġgħu mmorru lura għall-eru. Għadhom validi daw it-termini xelluk u lemin.
Fil-lemin, il-lemin estrem tista' taraħ. Disgrazzjatament iva. Tipo għandna bżonn naħsbu politika b'mod differenti. Jiena ħoss li nifsi ċentrist. Però għasin eżatt church tfisser eżatt ċentrist, fis-sens iktar inħossni b'didem empiriku. Ifhem għal-men industry daw l-klim li jgħet għasifmuhom. Ġifieri, naħseb li n-nies jimxu bl-emozzjonijiet tagħhom. Xi kultant jinteressom kux lemin jew xelluk, dak xi kultant huma ftit taw ngħidilhom jien il-professuri li jħobbu jużaw daw it-tip ta' kliem. In-nies jużaw, jaraw min ħajkun taġita għalija, xi kultant min ħajmli l-but, dawk huma l-iktar affarijiet li huma importanti għalihom. Ma tantx joqogħdu jaraw lemin xelluk, eċċetera, dak ħalluhom għal xi professuri jħobbu jiddilettaw b'dat tip ta' kliem. Sintendi, imma fis-sens jiena naħseb illi għandu konferenza tal-professuri tal-psikoloġija. Fiex bejnietom ħajtħattu ċertu mod. Pero mbagħad meta jkellmu l-klient, mhux se joqogħdu jisaqsuhom fuq jinnaf il-perinate, saf kif, imma għax huma kellhom dik id-diskussjoni u ma għandhom talim approfondit, u mbagħad meta tikellmu l-klient, ċertu interazzjoniet ikunu kważi subtext, ikunu kważi just informati mill-tarif kollu li għandek. Bil-Malti għakem ma toġobniex ħafna terminu tinżel għal-level ta' dak li jkun. Iva. Li nħoss naqa kondiscendenza dejjem kien dejaq li għani meta kien għedu għal-tipo. Però il-punt huwa da, illi inti minkejja illi forsi ħed, men industry ċala bibu xalluk lemin ċentrist empiricist xalajnina, jina kif ħataqdini. Pero naħseb li xorta hemm l-wok, hemm komunitajiet u ċriki fejn dawk il-konverzazzjonijiet ftit intellettuali, ftit teoretiċi, irrid ikollok. Mbagħad imma l-importanti li mit-teorija tmur għal prattika għaxan kella ħatot palla fil-vojt. Muxek. Ġifieri taħseb li fil-klassi politika għaw dan il-nuqqas ta' isma' enerġaw nirrikonsidraw naqax fl-ħam l-axħar ħafna nies jisu l-politika bħala xjenza u bħala arti. The art to lead. Jiena naħseb li għaw kriżi on both sides, nikelmu għal-Malta. Għaliex id-bedu mill-prinċipji tagħhom stess. Il-PN għandu bżonn isib mur lura għal-prinċipji li sawruħ. Li huma Sarqatni, il-prinċipji tal-PN. Mux naħseb dawk religio patria. Religio patria. Jekk għadhom moda fl-aħħar mill-aħħar, if jekk għadhom moda daw, and you start to question them ukoll. Għaliex inti ma tistax tibqa' Ma partit għandu jmur mal-moda jew mal-prinċipju tiegħu, fis-sens li jiena nara il-problema li nara bil-politiċi llum il-ġurnata ħafna minnhom they do what's called leading from the front. Li tipo, fejn sejrin intom, law. Bħalek. Taf kif? Aħna l-leaders għax biex ta' qed immorru qed nagħtu eżatt il-poplu dak li jrid. Meta fil-verità, leader tajjeb, pereżempju kelli hawnhekk il-Manuel Delija, żmien ilu, u beda jgħidli fuq dakinhar li sema l-ledi. Jgħidilhom fin-nsejt insomma l-imsena, kemm mass meeting u qegħdiet jgħidilhom u tinsewx kulħadd irid iħallas it-taxxa. U tipo inti tisma' crickets. Tipo, ħadd ma jrid jisma' ħad. Għax it-taxxa hija l-obbligu tagħna u kulħadd jgħid bro. U da għax hu kien f'moħħu li jrid u ma kienx biss mexxej li jrid isir popolari, li tkun popolari, imma wkoll huwa figura illi għandu jkun dak l-ideal. Taf kif? U naħseb dik hija konsiderazzjoni li wieħed irid jagħmel meta jkollu partit. Il-partit huwa xogħlu interament li jgħid isma' l-idea ta' patriotizmu. Għada popolari, għada moda, jew il-patriotizmu mhuwiex popolari, però huwa utli u tajjeb infakru n-nies kemm huwa utli u mmur fuq dil-kruċjata. Inti kellek idea u trid tbieħha. Issa, kemm inti kapaċi tbieħha di? Minn hemm tittimxi, issa, jekk il-prinċipji tal-PN huma religio patria, kellhom nies kapaċi biżejjed f'dawn l-aħħar snin biex imexxu dawk il-prinċipji skont ir-riżultati tal-elezzjoni le. Issa, il-prinċipji tal-Labor kienu dejjem li jaqbżu għaż-żgħir għal difendu l-ħaddiem u dawk pratikament l-iktar importanti għadhom ma dawk il-prinċipji u jiġġudukaw in-nies. Jiena personali naħseb li le.
Minn hemm jitbedu n-nies għaliex dbedu l-laburisti għaliex il-partit tal-Labor m'għadux il-partit tal-ħaddim u taż-żgħir imma sar il-partit tal-kapitalisti. In-nazzjonalisti dbedu mill-PN għaliex il-PN tilef ruħu. M'għadux qisu tipo il-kejl morali li aħna nimxu li aħna nimxu it-tajjeb u hekk għalax kien hemm ċertu nies li ġew jew moddija b'korruzzjoni jew għandhom xi ħaġa li mhix skont ir-regoli għax jekk inti qed tajjar li Labor korrott, inti jekk inti nazzjonalisti tkun għandna verġni nadif u abjad biex tajjar Tħoss li il-PN u l-PL huma ugwalment korrotti? Nifhem iż-żmien u rina li to a certain extent titnej fottew il-pajjiż iva, issa min jgħidlek għax aħna sraq ninqas mill-Labor. Imma xorta sraqtuna, jiena għalhekk qiegħda mat-tielet partit, għax jiena biex bajt n-nies iridu jażlu the less of the two evil, salver jridu nażlu evil fl-aħħar mill-aħħar. Jekk dan evil 10 u dan evil 20, mhux xorta evil 2. Do you have any evil inside of you? A serious question. Le. Skox tifhem bija evil, le, ma naħsibx, le. M'għandekx il-fakultà l-kattiverja, per eżempju? Le. Le. Le, ma bidix. Tħoss li inti forsi ftit naiv għal dan il-xismu għal din id-dinamika? Le, għax naħseb. Dan isħaxxejja u fucking. Le, għaliex imbagħad jekk jien minix bnied ma bazzjoni ta' ħażina, però naħseb ħażin f'kulħadd, ġifieri, jiena naqrah bniedem minix fidila. Naiv, le, fidila laqqas. Ġifieri għax jiena ma nagħmilx il-ħażin. Ma nipretendix li ħadd ieħor ma jagħmlu, xi xaw min għaxu qalbu tajba jaħseb li kulħadd qalbu tajba bħalu, le, that's not my daka, ta' ġifieri, jiena dejjem in-nies mija jibdew minus 10, ġifieri you have to prove your worth. Fajnejja diġà tibda biżejjed bin-nieqes in. Ġifieri then you have to prove your worth. Jien dejjem diġà ħanaħseb ħażin fik. Hello, min int okay, ħanaraw dak kif ħajfottini. Dik l ħaġa tgħaddi li ġo moħħi jiena. Ma tajjiex imma tgħixek jew. This is the result. Ġifieri, le, għaliex inti titkun dejjem alertu. Jien ma noqgħodx ġast għalli jgħiduli, jiena dejjem insaqsi għalfejn għalli jekk minn fejn ġejda l-kliem u xi skop għandu li hija xi ħaġa wkoll nagħlem it-tfal biex ikunu critical thinkers. Ma noqgħodx ġast at face value tal-affarijiet li għajdli. Mela, ħansaqsik issa purament dwar l-elezzjoni. Kull parti li najdela li ħamorru li miss vera tiġi entuzjazmu brillanti. Vera tħossi għatuħu gost bil-mistoqsijiet tiegħi. Smetni, I feel like doing really bad l-lum. You feel like you are doing really bad or like doing really bad? Bħalissa, minix kontenta bli jtnajt marħilu. xem li għandik l-opportunità tikkorreġi xi affarijiet li forsi. Le, mhux għax tikkorreġi, just ma nafx, minix qed inħoss li kargata daqs kemm inħoss. Podcast mhux faċli, la li jew laqas għalik. Għax ġa kontaw. Ikun hemm ħafna ħin, naqdu ħafna suġġetti. Moħħna irid dik hija xi ħaġa li n-nies forsi mhux daqshekk japprezzaw. Illi inti trid moħħok hemm ċertu stamina involuta fl-affari. Imma naħseb li huwa mezz illi tikkumbatti il-kultura tal-snippets. Ta' isma' speċa intqalu daw l-4 kelmiet, tieħdu kompletament barra l-kuntest u set naħsbu ħaġa fuq xaħ. Speċa għalhekk xtaqt nagħmlu l-podcast. Nirringrazzjak tal-li qed timpenja ruħek f'din li naf li hija moment jew ngħidu esperjenza pjuttost mhux faċli. Le biex, imma I'm up to it. Mela, ħafna nies jgħidu vot lill-indipendenti, vot li mhux PNPL huwa ħela ta' vot. Armejtu, tajtu n-nar, fajtu fil-loki, flashajtu. Mela, dik hija xi ħaġa li mhix korretta għaliex l-ewwel ħaġa n-nies innu tajt li ma jafux jivvutaw. Illum kienet għadha kif waqfitni mara qalt li jekk nibda l-wan fuqok, mbagħad imur fuq partit ieħor naġa nibda mill-wan, ġifieri din mara li vvutat kemm il-darba mhix xi waħda ta' 16 ħad tibda l-ewwel darba. Naħseb hemm bżonn kampanja li nagħmlu n-nies jivvutaw il-basics. Għandek il-kamera hawnhekk, għandek l-opportunità kollha, għajdilna.
Mela, l-ewwel ħaġa, inti tista' tmur dik li jgħidula cross voting li tmur minn partit għal ieħor. Tibda bil-1, pereżempju One Green, Sandra Gauci, mort fit-2 PN, tista' tmur 3 Labour, 4 mbagħad whatever, u terġa' toqgħod tilab hekk. U mhux ħatħassar il-vot, jekk tpinġi xi wieħed ejwa tħassru l-vot, però jekk tagħmel hekk le. Jekk inti mort minn partit għal ieħor tkompli bil-numru mela 1 Green, 2 għażelin, 3 arġajt mort partit ieħor, 4 mort fuq indipendenti, u mbagħad arġajt mort jara dak joġobni dak minn dak il-partit arġajt mort 5 fuq il-Green, 6 fuq l-aħmar. U ma ħassart l-ebda vot. Jekk jiena l-1 tiegħek huwa għajt, jew tlajt, mela il-tus tiegħi ħajrithom minn imissu. Mela Sandra. Spiega tlajt waqajt. Mela, ħanibdew. Dajdulu single transferable vote li nużaw għaw Malta. U ħaġa oħra, f'tal-Ewropa mawx distretti. Ġifieri Malta għawdex huma distret wieħed kbir, mhux bħal tal-ġenerali li maqsumin fi 13 wieħed. Ġifieri minn għawdex sa Marsa Xlok tistgħu tivvutawli. Tgħodux tgħiduli għax jiena noqgħod inti ħirġa fuq hawn le, ħirġa ma' Malta kollha, x'taqsti ma jafu. Ġifieri, dik waħda. Issa, jekk pereżempju jiena tlajt il-ħaqt il-kwota li hija ta' more or less 35,000 vot, il-vot tiegħek li tajtni 35,000 u wieħed, dak ħajmur fuq il-number 2 li tajt fuq il-vot tiegħi u jintirtu ma ntilef xejn u nibqgħu mixjin hekk. Jekk jiena ma lħaqx il-kwota u għajt, it-tus tiegħi ħajrithom whoever it is. Ġifieri l-ebda vot ma jintilef. Ok, naħseb spiegajta tajjeb. Tajjeb, naħseb bħala għallima, naħseb applaus. Naħseb kienet pittost konċiża u naħseb spiegajta b'mod illi dak li jkun faċli jifema. Faċli jifema. Incredibli. Sewa, il-PN mbagħad jgħidlek din in-narrativa tal-PN illi vota għal Sandra Gauci, vota għal Arnold Cassola, vota għal Conrad Borchmann-Xie. Huwa vot li fil-verità inti qed tieħdu mill-Partit Nazzjonalista u b'konsegwenza qed iddajjef l-oppożizzjoni. X'taħseb dwar dik in-narrattiva? Hija narrattiva pjuttost infantili għaliex inti fl-aħħar mill-aħħar dinha mhix elezzjoni ġenerali, imma hija elezzjoni għall Parlament Ewropew u nemmen li rridu nibagħtu n-nies validi. U mux ġast għax noqogħdu nerġaw bil-pika tal-aħmar u l-blu noqogħdu nbeżżawhom u għax irridu nuruhom li jridu jistgħu jġibu 3 siġġijiet aħna u 3 siġġijiet huma u noħdulhom le. Ejja naħsbu fit-tul għandna bżonn nies validi hemm fuq. Mhux għax aħmar u għax blu għax aħdar eċetera, nies validi. Għaliex inkella ħanerġgħu x'ħantellaw inkella. Din narrattiva li ħatisraq dik għax jaqbel lejdu hekk u hija pjuttost mhix vera. Jekk aħna rridu nibqgħu dejjem bl-aħmar u l-blu. Huma hekk jaqblilhom jgħidu, però naħseb li wasal iż-żmien li n-nies li trattawhom b'mod rispettabbli mhux noqogħdu nidħqu bihom għax dik għalija wadaħ fil-wiċċ li toqgħod timxi fuq dawn l-affarijiet u toqgħod timpikom jisom żewġ tisrida għal ġlied. U li wasal iż-żmien li ngħidu ejja nibatu nies validi rappreżentawna, ma nibatux clowns, ma nibatux nies li qas jafu xi kif taħdem l-Ewropa li qas jafu fejn ħajpoġġu jekk jitilgħu li ma jafux x'inhi. Irridu nibatu nies li lesti li jaħdmu. Dik hija l-importanti. Ma, il-kwota li għandek bżonn hija ta' madwar kif qed inti 35,000-40,000 skont kemm ħajkun kbira. Kemm ħajorġu jivvutaw. Min huma dawn in-nies li ħajvvutaw Sandra Gauci? Huma nies li ovvjament huma disgruntled miż-żewġ naħat. Għandek laburisti li m'għandek ċans imġiddem li jivvutawlek il-PN. Mbagħad ma jaraw fija jgħidulek iwa għal dik ngħid natija x'dik tikkellem għalina dawn il-kliem li jgħidu lin-nies jiġifieri. Mbagħad għandek nazzjonalisti li jaraw fija xi ħadd li jaħdem jew jgħiduli jew anke laburisti sibt jgħiduli l-wan il-mezzola u tulilek. Jien laburista ma l-wan il-mezzola tulilek. Laburist ħajati wan il-mezzola. Għajt miegħu fej il-pompa tal-petrol. Bla tal-bajda. Għajtek jien. Ballun tan-nar daw. Mela,
Jieħna tallimna nibodu lil dak li jkun. Jiena nisma' minn nazzjonalisti jgħidulk il-laburisti qatt ma jduru, ma timorant il-laburisti jgħidulk in-nazzjonalisti qatt ma jduru, jien hemm fin-nofs nitħaq. Għax dawn l-affarijiet huma affarijiet li intirtu across the board, across the years, generational jintirtu. Li kieku jien qegħdem fin-nofs, nisimgħuhom jgħidu l-istess affarijiet fuq xulxejn. Il-finita tajt, emminet jgħidlek, one Mezzola, two Sandra Gauci, per eżempju. Iva. U xitkun ġiba tijak? Tipo one? Jow kontenta bit. Grazzi. I mean, grazzi. L-fat li ħajiftakar fija, jtini t-tu, mela, le, tini t-tu, tini trila, u li għamlu numru qoddim ismi. Anka jktun il-16, għajtun il-numru qoddim ismi. Jena l-dik tijaj l-indum biex naqa, kem jista' jkun. Ġifiri, ħalli nibqa' minn ferfer. Għax l-istoria għal-mitna, biex, għawra, tajjeb iġib ħafna għans, mela, le, ma kem id-dum Il-lotta hija pjuttost twila kumbattuta, speċa inti għandek l-opening ground biex nislet analogija minn ħabib tiegħi jgħidlek speċa inti l-elezzjoni għandek isek tilab logħba ċess. Inti għandek l-opening game, jgħidula, middle game u closing game. U speċa vera, fil-bidu għandhom bżonn ħafna wannijiet. Però għalli li bħalissa anka nines. L-importanti kemm id-dum hemm tferfer, jien jisni urdina hemm neħel u ma rix ninqala. Dik il-problema. Jien ngħidulhom, kien waħda tilanka tihom ikollha nazzjonalisti. L-artiklu ta' bis-serjetà għada. La qasqat ma jġini. Għad ma għabdu miegħek? La qasqat. Darba wara ta' mużumeċi tiegħek. Buonanno. Għandek ix-xogħol. Paging med Bonanno. Semmiex bismu. Le, ma jekk irid semmini, he's open, go ahead. Favuri kun qed jagħmellek fil-verità. Xovja. Ismani, kemm taraħ kbir iċ-ċans li ħad titla bħala MP? Nifhem nemmen li hemm ċans, ma nistax nikkwantifika. Prova kwantifika ħejjem, 1 sa 10. 6. Iva. Issa mistana għandi. Xieġalek tagħti li l nifsek 60%. Ir-respons tan-nies. Ma naħsibx li dan nies kollha li waqfuni fit-triq li kellmu li qed jidħu bija, ma naħsibx li nagħmlu xi gaslighting tan-nazzjon lil Sandra Gauci, le. Għaliex jidher fir-respons minn nies on the ground, ma face to face, li hemm respons. Ġifieri, ir-respons lejja huwa li dik titkellem għalina, nikwota lilhom, dik titkellem għalina, dik ma tibżax, dik taqlalhom. Ġifieri, n-nies iridu xi ħadd li ikun il-katalist tar-rabja li għandhom u naħseb li fija sabuha l-aħħar darba kont saqsejtieli. Nista' nikkonferma ħielek li fija sabu din katalist konsistenti ta' rabja lejn daw in-nies li daħqu bina. Jekk ma titlax int, hemm xi ħadd ieħor li tixtieq jitla'? Jekk ikolli nażel, nispera li ikun żgovjament xi ħadd li mhux mill-PN u mill-PL u jekk ma jkun xi ħadd mill-partit tagħna. Arnold. Hey Arnold. Iva. Hey Arnold. Jivri, tħoss li għandek ħafna konsonanza fil-valuri bejnek u Arnold? Ifem Arnold tela 10 su jibsa, ġifiri l-affarijiet li jgħidu pratikament ngħiduhom aħna kutana anke l-affarijiet proposti huma l-proposti tal-European Greens, kelma b'kelma. Iva, mela, iva. Ġifiri, eħe. B'xi jfisser li kieku xi ħadd li mhux PN jew PL jirnexxielu d-darba jitla għall-MPs. Femma minna l-istorja, fl-axar kissirna d-duopolju. Hopefully kisser id-duopolju xaħat li huwa li mux nazzist u għax dik il-bizatana, imma li kisser duopolju xaħat ikun rasu fuq onqu. Li mux normi l-ewel ħanejda straight. Efem, għal-Terence Sportelli ħadd mu ħajkollu rasu fuq onqu. Ġorru għek taħt idejna issa. Ek, sawija. Ma laj ħajneħi naqqas l-overpopulation dak, għax ħaj kellu dis ħajjimla jġib it-taruq ħomor.
bid-dem, bħal mamlu fil-French Revolution. Il-French Revolution impressionant, isa digressjoni li ħadd mandu għabtit tal-ħin. Mela, ħanaddu sa l-patruni jistaqsu mid-ġuba lilkom il-ħbib tagħna tal-Browns li magħhom bħalma tafu nagħmel il-programm tal-Gut Health li huwa programm xi darba tinġib l-ostra rapport miegħi. Bro, fakkarni ġimgħa d-dieħla xejn ma tittamel, għajjejtni. Huwa jagħmel ħafna. Huwa programm xjentifiku immens fejn jarfuk il-flora tal-gatt tiegħek x'fiha u ma fihiex, l-isbilanċ li jkun fiha u let interrompenix ma importax. Sorry. I need to breathe. U le, isu tiegħek. X'kont qed ngħid? Fuq il-flora, l-immune system per eżempju titjib ħafna. Inti tejjib ta' dieta tiegħek by the way mill-aħħar li tqajna jew għadek zokkor biss. Ar. Mill-ħażin alla. Mill-aħħar darba li ġejt law tlifxit minn kili, ġifieri disastru. Fejn tliftom? Jinnaf mill-bra, ma nafx Not the answer I was expecting, but thank you, TikTok goes brrrr. Ux TikTok goes, għandi xej. Mela, insomma, l-ura għal-Browns, il-gut health, fakarkom, il-gut jgħidu huwa t-tieni moħħ u konsegwentament meta tagħmel dan l-analiżi ta' x'inhu għaddej ġewwa l-gut tiegħek ngħid għalija tejbit li livelli ta' enerġija mentali, fiżika, mood swings ħafna inqas akuti, nirrakkomandah immensament. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. L-ewwel mistoqsija minant Adrian Camilleri tmur xi ħaġa hekk. How does Miss Gauci hope her party will break through the partisan duopoly, given that it doesn't have a media presence to speak of? When I think of ADPD, I think of 4 moderately dressed, middle management-looking types giving a press conference in front of a building site, or of Ms. Gauci herself opening government checks addressed to other people on her home sofa. Who's in charge of messaging and what is the messaging? Mela, ħanibdew biċċa. Nibdew biċċa, l-ewwel mistoqsija da dejjem hekk xi żbatax. Da jkollu ħafna xi jagħmel. Da sa l-aħħar darba xi niftakar. Biex nitnejk tipo da vera jkollu ħafna xi jagħmel. Da jagħmel ultramarathons, imexxi kumparija daqsalla. Ma nafx fejn il-ħin kollu jifqalna ċett ta' champions u l-leġendi, dal-bniedem jew għandu 7 ħajjiet. Jippostja balla memes vera tad-daħ fuq stories. Ma jaħdimx. Mux ver, dak u għed mill-impiegati tijaw għara emmek. Insewa għek, għella l-export li. Dik iż-żida ħajtijelek, issa żgur. Mela, how does Ms. Gauci hope her party will break through the partisan duopoly, given that it doesn't have a media presence to speak of? Mela, ifhem, minn din l-elezzjoni għall-elezzjoni ta' 2019 tal-MPs mill-aħħar darba għan iktar preżenza online li naħseb li qed tinfluwenza lin-nies. Għandna nies li qed jaħdmu fuq it-TikTok tagħna, fuq il-Facebook u fuq il-social media tagħna. Spjegana naqra għandek team ta' distribuzzjoni ta' promozzjoni. Iva, għandna nies li qed jaħdmu fuq hekk u jmexxuna fuq hekk. Forsi jkunu naqra iktar konsistenti ma tinsiex aħna nimxu bil-volontari u nies li għandhom full-time job. Fundraising tagħmlu? Iva, nagħmlu u mixjin tajjeb. Ġifieri personalment ukoll mixja tajjeb ukoll. So, nagħmlu anka tru il-letterhead tagħna u rranġajna anka l-mod kif tagħti id-donations għamilhom iktar faċli biex dak li jkun jaqbad jagħti donation ħalli mingħajr ħafna ċerimonji qabel kienet naqra iktar inkripattiva u kellna nies iva li ħadmu biex jagħmlu il-fundraising anke jekk tmur fuq il-website tagħna tara li tista' tagħti il-funds lil Sandra jew il-funds lil Ralph jew il-funds lil Mina skont il-min tiffansja l-iktar. Ġifieri dik hija xi ħaġa li qed jiġbor l-iktar funds għajdilna hija. Mhux jiena. X'idi għad is-sajt? Ixi tibta d-do. Ġifieri hija s-sajt tagħkom bnejtu għandhom. Iva. Proset.
Prosit, inizjattiva tajba, hu. Iva, għaliex dak li jkun b'żewġ kliks idaħħal jażel kemm dik tista' tmur. Okay. Donate. Issa minn hemmhekk Jew ħanara. fuck it, reklam xejn il-biċċa tix-xogħol. Mela, tella l-website full screen. Jekk mhux ikra. Hemmhekk mhux qudiem il-kwartieri tal-Labor qiegħda. Iva, dik kienet l-ewwel press conference tagħna, meta tkellimna dwar kif il-Labor u l-PN għandhom l-informazzjoni tagħna kollha b'inklużi numri tat-telefon, eċetera, li tmur kontra l-liġi tal-GDP Ewropew. Sewa. Dik Sandra fil-glorja kollha tagħha. Għax jien għadni kif rajt għall-lod, jew donate, jew qiegħda l-isfel, tiskrolja l-isfel. Okay, le, mela jafas donate, issa donate by card. By Revolut. Donate by Revolut. Dak għandha l-ABLs, imma għamlet Ir-Revolut ma jtikx ħasil però biex tiġbor donazzjonijiet jew irreġistrajtuh b'xi mod partikolari. Sadek mux jinħu xsiba ma minn għalija hemm registration apposta l-partit. Imbagħad hemm page għamlet sar ġdida issa xi rajta dal-għodu fejn tista' tagħmel donation direttament għal kandidat. Xorta tmur għand il-partit, però l-partit jgħidlek Sandra inti għandek 1,000 euro. Ralf għandu 500 per eżempju, kunu nafu kemm inti xbart u xbart. U jiġu assenjati minn hemm. U jekk per eżempju jridu nħallsu l-flyers, il-partit iħallasom awtomatikament minn dawk l-1,000 euro ta' Sandra. Għamlu rajta dal-għodu. Ikalla tik il-link. Għaliex żgur rajta dal-għodu. Ikolli ngħid mill-aħħar darba li kritikajtek fuq il-branding u l-messaging. Il-website definite improvement naħseb jiena, ma nafx naħseb il-producer. X'taħseb producer inti? Ħannija l-kritika. Proset. Qed nieħu pjaċir għal darba, mhux għal darba, qed nieħu pjaċir ħares lej il-website. Intu star li teacher? Intu sticker. Intu sticker. Huwa xogħol mina. Jekk titla' intu għal-star. Jekk titla' Jella kemm ngħajjed. Ġieri huwa xogħol mina li ħafna xogħol hawnha. Rajtom dal-għodu jiena. Imma għanna fej tista' tagħti donations lil kull kandidat u għandek. Għax daw kollha qalleb isu miġnun, hija bil-mod bro. Jista' jkun li għadha mhix live il-page, jista' jkun li. Il-fatt li għandhom donate fuq il-page hija xi ħaġa. Jiena bagħtuhom li dal-għodu ġifieri u rajtom u vera. Prova għamel donation għar taħdimx. Prova essa nittestjawlhom is-sistema hu. ħanamlu donate by card. ħanibqa' nsaqsik il-mistoqsijiet l-oħrajn sa ma il-producer tagħna ħajprova jagħmel donation u jara jekk ikollux suċċess. Mela, il-bqija tal-mistoqsija hija spiex ta' relatata ma' x-xaħta tagħkom li jiena nħoss mhux biex niddefendi Sandra tidruna iktar koordinati. Anke dawk ir-ritratti fejn Rakel u Rakela u dik isimha. Rachel u Ralf, nasib meħudin ħafna ħjar minn affarijiet li rajt qabel. Ġifieri dak l-impenn sa. Le, il-kritika ħadnija naħdmu fuqha. Dejjem nejn limitazzjoniet li għandna l-press conference l-aħħar waħda fl-aħħar għamilna waħda sura inni bodhom kont il-press conference. Ma tistax tobot il-press conference, inti l-mexxejja tal-partit. Inti suppost dawk l-affarijiet huma il-ġojja u l-feliċità kollha ta' ħajtek. Imma inti xogħolok tkun edemek tippperswadi, charming everyone. Imma kont qed inħossni qisni nikkellem fid-desert. Issa fl-aħħar għamilna l-aħħar press conference li hija bil-dikwarajna, bil-mejda, bid-dvalja bit-simbolu tagħna, bil-microphones, kulħadd pulit bil-qiegħda, mhux jisna mitlu fejn bla ordni. Il-respons kien pożittiv. Ġifieri, u dik hija il-way forward li ħaribqgħu nagħmlu. U jiena jkolli ngħid li huwa sforz il-kritika kemm xejn ħarxa tal-Patreons tiegħi li wkoll qed tara. Jiena għamil ġimgħatejn ma noħroġ mid-dar wara l-podcast tiegħek, ġifieri. Tant ħadd ħażin, tant irċivejt. Le, vera, tant irċivejt kritika. Le, tant irċivejt kritika fuq kollox, għax jisom mhux għax tiegħek, isek tajthom imma ċertu nies. Il-leeway li iwa għal-din istaw naqlawla issa u bdew isibu l-difetti kollha. Ma bro, aħna kulħadd naqlaw, inkluż lili. Iwa, manka sħabi bdew jibatu l-sħabi biex iwaslu lili x'għandi nagħmel. U sħabi bdew jgħidu to protect me naħseb. Sandra mhux ħanibatu għamlok dak li ma sax too much. Ġifieri kellna flooding ta' x'għandha tagħmel di issa wara dal-ostra podcast. U għednejlek għamil ġimgħatej vera ħażin. Għaliex
Mux għax ma naċċettax But the kritika. phoenix rises from the ashes. Yes, said here I am. Bil-fors, biex ta' inti, fil-sens, It was... il-kritika trejda, biex ta' ħat minna Ija. muwa perfetta minn it-tajjir li ma naqra taħna. waħna fuq il-podcast u podcast fej ma konx preparat u n-nis jedu, dik mistoqsija kienet. Biex ta' id-dejjaqni li go tiegħi xej ma toġobni, imma fil-verità huwa l-unika mezz li inti ħattejjeb Iva, lef, bat, il-prodott tiegħek. Ejja, Sandra, imxi, u timxi. Mux U minn kelli għamilt ġimatej ma doħroġ mid-dar, meta ġajt s-dintek għattini podcast xorta ġejt. Iva, mela, tħalla raw xinu ġej, issa d-darba. U marret 5 euro minn fuq, għax il-donation għaddit. Għaddit u koll. Ħna tajbin. Ġifiri, eħe. Dik tiġi brajb, le. Donation, għet namluwa publika. Alright. Il-mistoqsija li miss. Għadna d-dajem da. U eħdaw, alright, naħseb, mux biex blebda disrispet li Aidin, naħseb li staqsenja, who's in charge of messaging? Who's in charge of messaging? Ifem, aħna bħala stratega għanna l-Mina ġektolu li koordina more or less l-affarijiet u hemm ukoll Brian li la jkunu li huwa l-PRO tagħna u huma it-tnej li jikkoordinaw Brian iktar fuq media, gazzetti, aħbarijiet, eccetera. Mina social media u dik il-website xogħol Mina. Ġifieri grazzi tax-xogħol li għamel. Ġifieri dik hija huma qed jikkoordinaw u naħseb li U il-messaging xinu għet jistaqsi, forsi għawek tista' tina naqra, għal min ma jafx, għajdu xaħat ma jafx xini, sorry, l-ADPD. U kol jistaqsik 50 klim. Il-politika tal-ADPD. F'paragrafu, xini? Hija politika green ta' accountability u ta' serjetà. Bizzejetek? Ters, lakonika kienet. Chris Sellul, what would you say/do to convince these groups of people to vote ADPD? These groups of voters to vote ADPD. People who at the moment will not vote in the next MEP election. Mela, ħantik sentenza għal kull persuna. People who at the moment will not vote in the next MEP election. Xtajdilhom. Jekk ma tażlu xidkom jażel ħadd ieħor għalikom, u mbagħad tħallsu l-konsegwenzi. Group number 2. The anyone but Labour voters who just want to see Labour political power reduced, specifically why they should vote ADPD and not PN to achieve this goal. L-ADPD għandu storja fej laqat ma ġim ċappas ma korruzzjoni u laqqas huwa fil-but tal-ħadd, tal-ebda żviluppatur ta' ħadd. Aħna meta nieħdu donations noħdu għammant nies ċittadini u mant business iżżar. Inklus il-podcast ta' Ġon Malija. Alex Portelli jistaqsi, Alex Portelli huwa dak il-ġuvnot mislut u gustus jisu model bil-edemek faċċata tagħna. What would you propose to help unite the nation, including the foreign nationals that live on the island? Mela, l-ewwel ħaġa li ikun hawn proċess sew ta' integrazzjoni li mawx. U dak jibda minn fuq, mela aħna bħala politiċi rridu nitkellmu b'mod rispettuż lej kulħadd inkluż il-barranin. La noqogħdu naqgħu fil-vulgar ngħidu l-Indjani jintlu bħalma għamel Justin Schembri, laqas noqogħdu nwaħħlu bħalma jħobb jagħmel anke Peter Raġus li m'hawnx xogħol għax hawn il-barranin, eċetera. Aħna rridu nkunu responsabbli fil-mod kif nitkellmu u allura rridu proċess ta' integrazzjoni biħsieb li jinvolvi n-nies. Kif qalet anka l-President ta' daw mhux nissapportuhom nittollerawhom, daw irridu nintegrawhom la qegħdin għaliex qed jagħtu l-kontribut tagħhom, qed jaħdmu qed iħallsu it-taxxi u allura mela iva rridu nintegrawhom. Peter Raġus qal fuq il-nuqqas tampjegi? La, tibaqgħux nuqqas tampjegi fil-pajjiż. Dik kien qala waqt li kiennet nitkellmu l-Università tal-JEF ġifieri. Ma nafx kemm ġiet irrapportata, ma fatti kont tkellimt fuq, kont rispondejtu jiena. Ma nafx kemm hija qiegħda mniżla, ma ġi kultant iħobb jiżloq fuq dawn l-affarijiet. Mela, hemm iktar mistoqsijiet tal-Patreons? Mela, m'hemmx iktar mistoqsijiet tal-Patreons. Ma jinteressaħħom. Naħseb ħrixt għan skejdit minna l-biċċa tax-xogħol, pittost, le? Ija. Mela,
ħan saqsik tagħmel żewġ affarijiet qed tipprova nagħmel u ngħid żewġ affarijiet fl-istessin. Mela, inti għala ssib xi ħaġa ta' Peter Aġus ħalli nkunu korretti u preċiżi u inti ħatajdilna l-istqarrija tal-għaluq għal dan il-podcast li ovvjament ser joħroġ kemm 3 ġimgħat 4 ġimgħat, nhar it-tnejn li ġej ħajjoħroġ li jidher li huma xi 20-25 ġurnata insomma qabel ma morru nivvutaw. Mela, vota Sandra Gawċi huwa vot għal-leħen sot għal Malta fil-Parlament Ewropew. Persuna integrata, prinċipi li tafu fejn qegħdin magħha u li mhux biss iddefendi il-Malta f'Malta stess imma hija kapaċi tiddefendi il-Malta u bżonnijiet tal-pajjiż anka hemm barra. Jekk inti m'intix kapaċi tiddefendi il-pajjiżek f'pajjiżek stess, mhux tiżatta tiddefendih barra. U Sandra Gawċi dan urietu bix-xogħol tagħha, bl-impenn tagħha b'kemm kienet larger legal influx is already posing issues for unskilled Maltese and that skilled Maltese workers will be next should the influxes keep coming into the islands. Well, they're not entirely, I mean, they're not wrong. They're not wrong. Okay. Mela. Ma ara li qed jien ukoll. Mela. It-tweġiba kienet not big. Għax kien qed nikkellmu studenti tal-Università. In this regard, Sandra Gawci said that students are not finding jobs not because of migrants but because of rampant cronyism in the country. Okay. Dak kollox minna ħatana. Sanal u l-poddata għawek il-lum. Grazzi. U nishtiqlek il-risq. Grazzi. Patreon.com/ġomaliek tappoġġaw dan il-proġett ħieles u indipendenti ta' pjattaforma ta' ħsieb ħieles li tipprova twassilkom il-konverzazzjonijiet li aħna jixtiequ li ikolna u li nittamaw intom tixtiequ tisimgħu. Grazzi, il-lejli tajjeb u narakom id-dieħla. Mela tlaqna.